Theater belongs to the moment. Ma tistax torbot qalbek ma' xogħol li kont għamil. Ħoss li komunità teatrali Malti hija qiegħda tagħmel xogħla fil-ħarsien tad-demokrazija. Teatru jtik l-opportunità li tieqaf tkun int u għandek il-privileġġ li inti tkun xi ħadd ieħor. Għalfejn taħseb ma kontx tappellalhom il-dan nies. Ma nafx, nispera biss. Li minnet jarani, issa jarani, suċċess li żied. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba, nilqakom għal-episodju tal-podcast. Illum għandi ħabib tiegħi Paul Portelli, attur u bralottanza u wkoll direttur, producer u logistician u kultajn sa' jagħmel li hemm bżonn fid-dinja ta' teatru. Ma Paolo nistaqsih ħafna affarijiet fosthom x'inhu t-teatru, għalfejn nagħmlu t-teatru, x'jagħmel teatru validu. Nixtieq nagħmel ukoll naqa' ta' psikoanaliżi ta' Paolo fej nipprova nifhem għalfejn u attur speċa x'jimmotivaħ, x'inhu l-inċentiv. Ħanitkellmu wkoll fuq id-demokrazija u t-teatru, ir-relazzjoni ta' Paolo mal-falliment, anke x'il-metodu li juża Paolo u konsegwentament il-grupp li jaħdem magħhom li huma teatru għandhom huwa pjuttost metodu riskjus. Insomma, hemm ħafna tħattu fuq l-edukazzjoni, eċetera, eċetera. Qabel ma nibda nixtieq inselli għal-Patreon stana, grazzi kbira ta' support straordinarju li tuna, minnarkom għandna xejn, imma vera, minn qalbi, grazzi, intom is-sinsla ta' dan il-proġett, patreon.com/John Mallija, jekk tixtiequ tkunu magħna fis-sala daqsxejn ta' festin tagħna ta' vera. Jekk tixtiequ tgħinuna patreon.com/John Mallija, aktar minn hekk bħal dejjem ir-rakkomandazzjoni tiegħi hija li tappoġġjaw l-azzjendi li appoġġjaw dan il-podcast jekk il-podcast huwa għal qalbkom huwa mezz li bih tistgħu tkunu ta' sosten għal dan il-podcast huwa billi fejn tistgħu tużaw il-prodotti u s-servizzi ta' dawn l-uħud li ġejjin issa. Id-Derek Meats 9986-6425, il-Hungry Hippie fejn issa wkoll nagħmlu dawn id-debate breakfasts, evenings, lunch and dinner. Grazzi wkoll il-Browns li magħhom Ġulien jagħmel il-Fitbit, il-Maple partikolarment tal-li ifornuna bis-sourdough Teatru Malta li llum ħanetħattu dwar dak kollu li hija il-play dik is-siġra f'nofs ta' triq li huwa d-direttur u attur fiha Paolo, insomma, hemm ħafna xinat fuq dik il-play. Il-Garmin li nfakarkom għandhom il-Fun Run, grazzi li ġejja fit-18 ta' Ġunju u jien se nkun qiegħed hemmhekk għajli. 16. Iwa. Le fuq id-dar tiegħi 18. Konflitt kbir bejn John u l-fact checker minn għandu raġun sal-aħħar ta' din il-parti se nkunu nafu. Grazzi wkoll il-Apex Media, il-Vinja Kapriċi ta' Abrams, grazzi wkoll il-Kutriko, E-Cabs, kif ukoll il-Stretta. Isma' guys, Stretta ovvjament vera bumba. Imma iktar milli birra bumba u waqt li tnejn taw l-affarijiet. Għadel kitbet li sbaħ żewġ kelmet li għad kitbet fajta, kellek raġun. Fit-18, isma' tfalhom naqaħol għal min jixtieq jirreġistra, jiena se nkun hemm mhux parteċipi bħala atleta, iżda bħala ksur is-sorm biex noqgħod nintervista kulħadd u nsaqsihom x'jaħsbu mill-andament tal-ġurnata, fost ħwejjeġ uħut minnhom ukoll irrelevanti għall-eżistenza tagħkom, imma l-kurjożità tiegħi jkunu ta' interess kbir narakom hemm fit-18 ta' Ġunju għax kelli raġun mumkin għandi kif kienet kelli raġun. Mela, Stretta, isma' għax kont qed ngħid fuq l-Stretta. Jekk għandkom restorant,
kelmu lili, jew Barb, eċetera. Kelmu lili, jew tistgħu tkellmu direttament tal-istretta. Sabiex tibdew tistokjaw din il-birra eċċellenti. L-istretta, din l-istretta wkoll għandhom ukoll il-għajdilna Klara. Klaro! Il-kema Klara tfakarni ħafna f'Money Heist. Juża ħafna. Klaro. Rajtu Money Heist? Ma rajtux jien. Tajjeb Money Heist. L-ewwel tnej. Max kif morna minn barijiet tal-belt u tal-istretta għal Money Heist, però Klara stretta fir-restorant tiegħek. Kelmu lilna jew kelmu tal-istretta direttament. Dakolx minn tiegħi, Patreon tkun forsi li ġomel tiegħu. Se m'għadniex tajjeb bħala rapper. Irid nartikola aħjar. Għara tlaqna, jiena u Paolo Portelli. Action Jackson, Paolo Portelli, kif għanna, Paolo? Mux ħazin. Għandi ftit ansieta, għax jiena ħafna iktar komdu meta namel xi ħaġa pubblika, ma nkunx jien ma nkun karattru. U meta nkun jien nibża da xejn. Fis-sens vulnerabli? Inħossni ħafna iktar vulnerabli mill-li kieku fejna fien. Qed nagħmel biċċar ir-rehearsjajt li preparajt, jew jekk inkun qiegħed fl-ambjent tiegħi tat-teatru fejn naf li huwa spazju ħafna iktar sejfu. Però inti bdidem soċjali ferm, spiex ta' meta konna nkunu fuq is-set tal-Limestone per eżempju, u anke l-aħħar darba ltqajna fit-tnedija ta' Teatru Malta domna ħafna nparlaw. U tidem rilessat ħafna f'dak il-kontesti. Le, ma x'nafek ta' naħseb li mistħi ħafna. U kif ħafna drabi jiġri tikkompensa li għadik. Għalla peress li tkun mistħi tagħmel. Imma mbagħad wans li insir naf il xi ħadd miegħek idimt ħafna, l nħossni komdu nitkellem miegħek. U dakinhar li kien hemm it-tnedija ta' Teatru Malta spiċċajna nitkellmu ħafna. U kif tikkumpensa? Ma tikkumpensa liha ġifieri billi sir tat-tur u speċa inti bniedem flajn pubblika ħafna u hemm livell ta' biex int estrovert, inti għad-dinja tidher estrovert ma tidherx mistħi, tidher il-kontra. Lena, mhux fit-teatru, tax fit-teatru emmek inħosni sejf jien, inħosni sejf, jisu meta tilbes iż-żarbun ta' xaħat ieħor, mhux jien. Ġanni l-ġbejna jew l-karattru x'ismu insomma, mhux jien. Imma meta nkun jien mistħi ħafna u naħseb nikkompensa billi nagħmel naħseb effort naqra kbar, taf? Eja, Paul, tkella, għamal ċaħġa, Paul, mistija. U s-sors tal-mistija minn fejn taħseb ġejja? Ma nafx, innaf forsi ġenetika, forsi, innaf. Jew l-inkwiet, biex xinu l-ostaklu li jem bejn inti u li tesprimi ruħek publikament bħala Paolo? U għal-ġudizzju pubbliku, per eżempju? Bidik waħda minnom u tibżal taħnek, per eżempju, inħosni awkward, indiem ħassejtni. Awkward ħafna. U forsi dik hija waħda mir-raġunijiet, mill-ħafna raġunijiet għalfejn għamel it-teatru. Li teatru tik l-opportunità li tieqaf tkun int għal ftit ħin u għandek il-privileġġ li inti tkun xi ħadd ieħor. U dit ħadidni għaftit il-biraħ meta l-tqajna, xirħatlek tamel bosta affarijiet fid-dinja ta' teatru, u anka l-ilm il-teatru, anka film, anka fil-seri. Għatlek inti speċa direttur, producer, attur, u għatli le, għatli jena primarjament. Atturu. Attur. I'm a very, very reluctant director. Nid-deriġi, nsipru għan id-deriġi ħafna aktar mill-li nishtiq. Kiku nista jien attur, nirreċta. Ir-relottanza minn fejġeja li tkun direttur, hemm xi ħaġa li ma toġbokx fuq. Ne, ma hemm diversi raġunijiet, ma l-iktar ħaġa li ddejjaqni meta nkun qiegħed nidderiġi xi ħaġa u ngħid lejn nixtieq qiegħed nieħu sehem mela nidderiġi. Tafx, dik ġrat li wkoll bil-mużika, jiena fl-80s kont indoq jew nipprova ndoq, insomma kellna band dak iż-żmien. X'isem kellha l-band? Fog, Friends and the Bondhorns.
Konna 16 piece. Mela, kienem. 16 piece. Mela. Xi big brass band, jew hekk xi. Ne, kienem erba fuq il-brass. Kien Mario Allul, kanta, ma da' u manna ħafna nis tul-istin li konna domna ndoqqu. Kien Mario Allul, Joe Zammit li qabel kien mal-Miraġ, kienem Louis Audi. Kena brass section tajba ħafna minnom għadhom idoqqu sal-lum. Walter Vella, Effi, Alfi, konna nħidu gost. Ma mbagħad at a certain point in X'tip ta' time. mużika kienet sorry? U inti keys u kont? Jien keyboards, kont nipromu doqra rock, konna provaw doq ftit rock, ftit funk, ta' kizmin. Affarijiet li aħna konna naħsbu dak iż-żmien ma fil-fatt ma kienx il-każ. Konna naħsbu li kien xogħol forsi mhux daqshekk mainstream, ma fil-fatt kien mainstream ħafna. Imma mbagħad kienu avviċinawna l-MADC niftakar biex nagħmlu l-mużika ta' Little Shop of Horrors. Ilu da ħafna. 30 sen ilu. U konna, kien kont il-musical director, u il-band, konna l-mużiċisti tal-musical. U niftakar waqt il-rehearsals, għatnajt ma jena għartin kun jgħataw indo, jena għartin kun għandi reċta. U effettivament minn hemm il-qoddim, l-interess tiegħi jew kif taqbatajt il-ħajra tiegħi l-inkompli ndoq. Kompli tonqos għax jina deċidejt minn hemm il-qoddim isma' jiena teatru rid nagħmel, jiena rid nirreċta. U jiġri l-istess ħaġa meta nkun qed nidderiġi. Dejjem għandi dak ġieli nidderiġi u nieħu sehem kif qed nagħmel darba. Ma dik hija xi ħaġa li kemm jista' jkun nipprova nevita. Tevita nimmaġna xi hija komplikata, diffiċli, stressanti. Jien naħseb li ikun diffiċli ħafna li tkun objettiv u bħala direttur naħseb l-importanti li żżomm ċerta ammont ta' objectivity. Sa jekk inti tkun qiegħed fiha x-xena, inti ma tistax tkun qiegħed tara minn barra x'inti qiegħed fiha. U jekk qed tara minn ġewwa, kif tista' tkun objective? Taf x'inhi? Jiena dejjem qed nar jekk kien qiegħed f'xena qiegħed fiha. Jiena naf xi tinħossien vis-a-vis dak li qed jiġri mal-atturi l-oħra u whatever, ma ikun diffiċli ħafna li nħares minn ġewwa, minn barra l ġewwa, qed naħażej minn ġewwa l ġewwa. Hija purament problema ta' perspettiva, taħseb jew hemm ukoll l-element ta' bandwidth, ta' kemm nista' moħħi nitlob minn għandu li jkun qed jirrexta sew u fl-istess ħin qed jidderiġi sew. Naħseb hija. Dina darba spjegata tajjeb ħafna naħseb Michael Caine. Meta d-direttur jgħid cut u kulħadd jersaq lej il-monitor ħalli jaraw ix-xena li jkunu għadhom kemm ġibdu. Tal-make-up tajjeb il-make-up. Tal-kostumi istakella l-misim dawra. Tal-kostumi interessa bis mill-kostumi. Tal-make-up mill-make-up. L-attur m'għamiltix tajba di. Għax interessa mill-parti. U l-unika persuna li iħares lejn dak kollu li hemm fil-frame huwa d-direttur. Issa, diffiċli ħafna tilbes żewġ tikpipen. Diffiċli ħafna tilbes il-kappell ta' attur u direttur li qed jipprova jara kollox. Huwa d-direttur naħseb biss li verament ikollu a less biased overall picture ta' kollox. U jekk qed tħares lejn ix-xogħol li għamilt bħala attur, bil-forsa tkun soġġettiv le. Ġifieri ma taħsibx ġieli provajt tuża pereżempju odot teknoloġiċi fis-sens ta' tiffilmja pereżempju rehearsal,
biex tajt isma' jena ħadħol rehearsal bħala attur. U ħanipparteċipa bħala attur, però di ħanifilmija biex mbagħad noħda d-dar or whatever. U tkun tista' tiskrutinizza din id-darba blenti bl-ottika ta' direttur. Diffiċli ħafna. Il-teatru huwa immedjat, huwa forma ta' arti. Kompletament u totalment immedjata. It belongs to the moment. Li ġib il-komplikazzjonijiet tagħha dik, fis-sens jiena jekk jiena għall-argument mużiċist u ktib biċċa mużika, jiena xaħat naħal-ora tad-dinja, jista' jisma' eżatt dak li ktibt jien, għax jekk jisma' recording biex qed jara performance vera, ma jiena nista' naqsam ma' xi ħadd ieħor naħal-ora tad-dinja dak li għamilt. Jekk jiena poeta l-istess, nista' naqsam il-poeżija tiegħi ma' xi ħadd inħarra tad-dinja. Film l-istess. Kull forma ta' arti ħlief l-arti performattiva, it-teatru. X'it-teatru titmur int fiżikament biex taraħ. Jekk tiffilmja play, għalkemm illum hemm Lenti Live and they're doing a pretty good job, però naħseb li Lenti Live jaqa' x'imkien in between bej film u teatru. Għax li qed jagħmlu bil-mod kif jikkatjaw. Inti qed ikollok esperjenza kważi qiegħed fit-teatru qed tara l-play, però xorta hija film. Sewwa. Lenti Live hawn. Għatma kont. U kemm huma tajbin. Għatma kelli l-opportunità. Tajbin ħafna. Ġiri u meta il-filming ikun. Huma jużaw diversi kameras, ġi m'għandekx kamera waħda. Kamera fuq il-palk ukoll. Għandek kameras kullum kien, naħseb li għamlu kamera rehearsals ukoll u waqt li qed issir il-play qed jikkatjaw live u din toħroġ live. Toħroġ live. Kif tiktibha? Kif tiktibha? NT, National Theatre. NT Live. NT Live. U dawn jkunu trasmessi f'ħafna teatri madwar id-dinja u inti tara live, u mbagħad ikollhom ir-repeats ukoll. Aw Malta jurruhom St. James Cavalier, però jagħmlu wkoll bl-opera, sa fejna fin kienu jurruhom Leadin. Ħejdir il-ġilret Leadin jirreklamhom l-affarijiet eżatt. U interessanti ħafna bħala kunċett, però skonti għall-inqas din hija opinjoni, jgħu x'imkien bejn teatru u film. Issa biex nirrispondi l-mistoqsija li għattint. Qed nużaw recording hawn bil-kamera, bil-telefon. Nifilmjaw ċerta xeni biex forsi ma ninsewhom, xew anke aħna kull nistgħu ngħidu dik nistgħu nirranġaw, eċetera, eċetera. Però ma naħsibx li hija għoddawt li ma nsibx għoddawt li ħafna għad-direttur biex jiena nkun nista' ngħid tajba ħażina. Għal xiex issibu għaddawt li? Għaddawt il taf l-axar mill-axar. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Għasma teatrano, għasma konna minnija, pero qabel ftit xurilu ħadsem ma' Du Theater ma' Simon Spiteri u għamilna Lupo Naġa. U kien l-ewwel darba li użajna ħafna kien rehearsal process twil ħafna. U kien pretty disparate fil-bidu. Xena għamilta mbaddom t-ġimat biex forsi terġa tmur l-arja. Allora, u anki kena ASM tajba ħafna, emma li kħed t-filmja kollox u t-postjom fuq il-WhatsApp group. U inti kollok referenza tajba li tista taħdem maħħa jnafta melajn,tkiju maħħa u whatever. U sibta komda for very practical reasons. U tant oġbitni li għaddottajni għad set nużaw ħafna ma' tjetera, non naf dik s-sġa f'nofs ta' triqet nużaw ħafna. Grazzi għal-proġett li għamilna ma' Simon. Sa'ni l-idea. Ma dik l-izbuħija tal-bniedem u li. Imma mux tajba bħala għodda naħseb kiku minista nuża biex najt, mela, għanna raxxena. Ija ħafna iktar pratika mill-li hija għodda
kreattività u l-ħolqien artistiku. Yeah, u da pratika. Very, very useful, incredibly useful. Mela, qed tagħmel referenza għal żewġ affarijiet li huma tija ta' Ranon u s-siġra f'nofs ta' triq u ħadd nitħattu dwarhom daqt, però nixtieq nistudja naqra iktar biex relazzjoni tiegħek mal-fatt li inti attur, kemm togħġbok li tkun attur u li tgħid li speċi tagħtik l-opportunità li u kważi inti għajnek jiexħal isu privileġġ, anzi li ma tkunx int għal periodu ta' żmien. Tista' forsi nitla' iktar f'dak il-privileġġ biex għajr il-fatt li inti introvert u forsi jew inti mistħi u teatru jtik l-opportunità li tesplora dimensjoni u tista' tkun iktar komdu fil-pubbliku. Hemm dimensjoni oħra għal dak il-privileġġ? Hemm ħafna. Per esempio, qabel ħadd kont titkellem mal-Wejza fuq. We're all adrenaline junkies up to a certain extent. U t-teatru huwa perikolus f'dak is-sens. M'għandekx il-faċilità. Meta tajtu għal min qed tgħid? Għall-umanità in ġenerali u għall-nies li nasab għan-nies li jagħmlu teatru, nasab ħafna nies huma in a way adrenaline junkies, ħafna nies ifittxu dak il-bazz, ma fit-teatru tfittxu b'mod partikolari. U t-teatru huwa riskjuż. M'għandekx il-faċilità li inti tajt, ma ġiġ tajba ta' diġena, ġa nagħmluha, ġa filmija kat, tibqa' dej. And sometimes the stakes are very high. Jekk qed tagħmel stand-up, per eżempju, u tiħriġ qudiem in-nies, u ġieli ġraddi meta konna nagħmel bla condition. U ħareġ il-punchline u nisbaqgħu hekk. U tħossok qed tereq, taf? U tagħmelx tagħmel isek qed tħaffer ħofra. U xejn mhu jaħdem. Taf hemmhekk issir żibel. Taf, the stakes can be very high. Taf. Jekk inti għamilt xhur taħdem fuq produzzjoni. U taf jidry. Nsejt il-lines jew istra b'xi mod jew raxxata. Mhix esperjenza sabiħa. Taf, dejjem hemm dak ir-riskju, taf, riskju ta' żbalji, riskju li l-affarijiet ma tagħmilhomx kif tagħmilhom, riskju li you're out of it somehow. Taf, sometimes you're just not there. You're absent. And it sometimes happens. Però jisu impliċitu f'dak ir-riskju hemm Imma meta taħdem, hemm gost u pjaċir u sodisfazzjon li nasab jista' jifmu u jispjegah biss minn għadda minna di. Per eżempju, hemm livelli ieħor ukoll li hemm il-pjaċir li qed tagħmel xi ħaġa li tuħu gost tagħmilha li tixtieq tagħmilha anke fit-traġedja. Tina tinstema' stramba u forsi paradossali, ma anki f'momenti ta' swit il-qalb, f'momenti anki ta' violenza ġili, mhux għax tuħu gost bil-violenza, imma għandek dawn il-momenti forsi għax ikunu katartik, forsi għax ikunu kbar, ikunu larger than life. Għandek dawn il-momenti fej inti għandek dan is-sodisfazzjon li dak il-moment qed tgħix dak il-moment ħafna ikbar mill-momenti li forsi tgħix fil-ħajja fil-mundane life tiegħek, your daily life. Il-gost u l-pjaċir mhux qiegħed biss meta titħaq jew meta tiddaħħa anki fit-traġedja. U naħseb li tik l-opportunità li f'dak il-ħin tgħix il-ħajja b'volumu li ħafna. Ejwa, diki. Tkun l-emozzjoni u speċjali ma tkunx parti minn dik il-mondanità ta' kuljum li hija speċjali naqra monotona li naħseb għal-nies naħseb għal-nies in ġenerali. Ma ħan nipprova nispjega mod ieħor. Jiena l-futbol ma nifhmux. Ma jagħmel li xejn. Waqt inħares issa minn barra.
Jina naħseb, u ħafna nies fissati fuq il-futbol, u jekk tarhom waqt li qed jaraw logħba tal-futbol, ħafna drabi interessani iktar nħares lejn nies li qed jaraw logħba tal-futbol u insibha ċitanti dik il-konċentrazzjoni u l-mod kif iġibu ruħhom waqt li qed jaraw logħba tal-futbol. Ngħid kieku jafu tiġa r-riżultat se jkun, taf? Il-kost imur. Għaliex? Għax mar il-periklu. Għandek il-periklu li illa tlifna. Taf? Ħanet ilfu, jew. Taf? Jekk inti taf eżatt se jiġri, il-gost mar. U l-istess fit-teatru. Jiena fl-aħħar mill-aħħar ma nafx kif se tispiċċa di, jiena nixtieq li tmur tajba. Imma nista' naxxaqha wkoll, no? U meta waqt li titkellem u titħaddet fuq dan l-ansjetà li jiġi mill-periklu l-affarijiet mor l-kontra speċjalment anke l-podcast. Il-podcast huwa hekk speċi peress li huwa bħala taħdida m'għandix għandna xar mistoqsijiet li ħansa 3 mistoqsijiet klip ta' 10 minuti bejn ħammorru biex għaddita ikun hemm naqa' minn din it-tensjoni. Però naħseb li fil-fatt l-aqwa arti hija mibnija bit-tensjoni. Ġieri anke t-tensjoni tal-kummedja, inti l-iktar li titħaq, iktar ma nitfaqlek tensjoni u mbagħad fl-aħħar ikollok release kbir, iktar dik il-kapaċità. U n-notajta jiena partikolarment ġej mid-dinja tar-rap. U Eminem di vera fema. Eminem kellu dil-fakkultà li l-kadenza tiegħu kien ġieli jżomm it-tensjoni sal-aħħar tal-vers. Meta kellek ħafna mir-rappers li preċedewh kienu jirriżolvu mal-4 bar. Resolved. Eminem kien jagħmellek arms are heavy, knees weak, arms and then and it just stays up there. U inti bħala semmiħ tensjoni, u għed fakkarni f'da għanna l-istess bniedem li għet jara l-logħba tal-futbol, niskurjaw, u fl-axħaritek il-kol. Ġviri, inti bniedem li fil-teatru sibt dan it-tensjoni u dil-ansjetà li minna mbagħad joħroġ ferħ, joħroġ sens ta' skop, xitik? Naħseb jista' jifhimha biss xi ħadd li għamel it-teatru. Meta tagħmel ma nafx nispjega, John, naħseb l-aħjar mod li nista' nuża biex nispjega. Xi snin ilu għamilna biċċa xogħol ta' Manuel Mifsud, daqsxejn ta' rekwiem lill-Leli. U aħna qatt ma nkunu naf, aħna ma nippjanawx daqshekk, ma niddiżinjawx u niddeċidu eżatt se jiġri fir-rehearsal space, id-dar fuq desk jew fuq il-mejda tal-ċina, taf aħna mmorru hemmhekk u nilagħbu. Iktar riskju. Nilagħbu, ħafna iktar riskju u nesperimentaw. Ovvjament imbagħad tibda tagħmel rehearsals imma dejjem jibqalek naqra l-bowru mhux ħażin. U fl-lejli konna ħadna riski pjuttost goffi għax konna naħdmu barra. U konna nagħmlu biċċa xogħol delikata ħafna dina fl-daqsxejn ta' rekwiem il-lejli li hija poeżija fantastika waħda mill-ajjar affarijiet li kiteb Emanuel Mifsud. Fuq xiex titratta. Fej kull ma għandek dan il-raġel li jinduna li jinduna li sejmut. Mux għada, jew pitada, jew ġumad, issa sejmut. U 50 momenti, sekonda, his whole life flashes past him. Iġvinti kull ma għandek f'din il-play, għandek dawn il-isom album ta' ritratti ta' ħajja ta' bniedem. U għandek orkestra on stage u vuċi waħda, il-poezija. Raġel qed tmut, x'inti stajjel bħalissa. Li hemm ommok tistenna, it's just
dawn il-ħsibijiet li għaddew fl-aħħar moment minn moħta bniedem. Orkestra, poezija. U għadna madina, mis se taħdem għandna bżonn xi ħaġa to pull focus la ħanaħdmu barra. Jiena sensitiv ħafna għal outdoor spaces. U naf illum li ma tistax titratta an outdoor space bl-istess mod kif titratta an indoor theater. U konna deċidejna li nużaw puppet, għas sempliċi raġuni. Li għal puppet by its very nature, it pulls focus. Inti jista' jkollok 5 min nies jimmanipulaw pupazz. U jistaw ikunu libsin tutus roza. Ma tħares lejn l-atturi, tħares biss lejn il-pupazz. So we needed something that immediately, makes the audience just, I want you to look at that. U għandek il-poezija għandejja. Pero kien riskju. Puppetry ma tantx konna minna qabel, konna minna xi workshops. Kont lajna Liljana u jina minna workshop ma kompliċità, ma kienx twil ħafna, kien very basic, ma sperimentajna ħafna. U bħal xogħol ieħor kollu tagħna kien hemm ċerta ammont ta' sperimentazzjoni. L-orkestra ovvjament iltqajna magħha fl-aħħar, ħdimna ħafna ma' Vince Briffa li ħadem xi viżwali li kienu projettati warajna u bdejna din il-biċċa xogħol. U dina kull ma saret fl-Arts Festival u saret darba biss. U inti ma tkunx taf spiex ta' kif ħajgħoduha. U bdiet, u niftakar isu 10 minutes wara li bdejna. Indunajt li kont bajt bin-nuċċali jien. U dalajt idea biex neħi nuċċali. U l-udjenza dejjem tkun fidlam, jew kważi fidlam. Però indunajt li u qatt ma ħassejt għamel. L-udjenza kienet kollha, literally, I could see them on the edge of their seats. U dak il-moment ħoss li hemm komunikazzjoni taf li qatt ma ħassejt qabel qatt ma ħassejt qabel li. U huwa feeling xi ħaġa li tant sabiħa li ma tistax tispjega. Teatru ma tistax tispjega, Għalhekk għatlek tkun għamilt it-teatru biex tispjega għalfejn tibqa' tagħmel it-teatru, għalfejn tu gost tagħmel it-teatru, li naf biss li wara daqsxejn ta' rekwiem il-lejli, aħna mhux nies. In-nies kienu qed jorfqu, n-nies kienu biċċiet, wara n-nies kienu qed jiktbulna emails, b'nuk li saret darba biżdi, jiktbulna emails, skużani ma ġejtx inkellmek wara kelli nħalli ġurnata jumejn tlieta jgħaddu għax rajt il-missieri fuq dak il-palk, rajt il-ħija, rajt il-lommi. F'dan il-biċċa njama, biċċa għawda ta' puppet. Taf x'inhi? Ma l-enerġija li ma nafx kif taqbad tispjega li tkun għaddejja bej dak li qed jiġri fuq il-palk u l-udjenza, fl-aħħar mill-aħħar it's all about that when you come to performance. Fil-fatt performance dik kull mi għandek grupp ta' nies who are prepared, qed jiltaqgħu ma' grupp ta' nies who aren't prepared. Fil-fatt jiena nibża ħafna ndaħħal nies jaraw rehearsal. Because once you have a group of people who are outsiders, who are not prepared, that becomes a performance. And it's all about that relationship. What happens bejn x'qed jiġri fuq il-palk u l-udjenza. Is it about connection? Dik il-connection. Il-connection sabi ħamment, so. Għal-bżon uman li inti jkollok dan l-irbit autentiku ma' umani oħrajn, u nasab fil-preparat, fit-ħejjija ta'kom, intom tkun qed tiskopru kif nistan nolqot l-iktar parti profonda ta' tal-bniedem. Milli qed nipprova nifhem, ġifieri hemm sens ta' komunità fiha. Dak il-proċess aħna ma nagħmlux, fis-sens aħna qatt u inna flimkien 30 sena. Ma naf li għadna nagħmlu di għax dina toġobhom lin-nies. Aħna l-prinċipju tagħna dejjem kien wieħed u wieħed sempliċi ħafna. Aħna grupp ta' ħbieb li qed nagħmlu dak li nieħdu gost nagħmlu ma' min tieħu gost tagħmlu. Jiena nieħu gost naħdem ma' nista' naħdem magħhom fit-teatru mhux neċessarjament ma' teater anon biex u qed nagħmel xi ħaġa li nieħu gost nagħmel. U
the understanding is li qed tagħmel xi ħaġa li qed nieħdu gost nagħmluha aħna ċansi huma li ħajkun hemm ħafna oħrajn li se jkollhom ċerta ammont ta' sodisfazzjoni, interessom li jaqsmu dak magħna. Li se tirreżona magħhom. Eżatt. Xabel ma ġejt intu, mhux ovvjament, ma bdejn tħaddu bdejn staqsu biex arti xi kwalifika bħala arti u speċa jekkux il-kriterja tal-arti jiena ħloq xi ħaġa li toġobni, ma il-mistoqsija tiegħi hija għalfejn il-bniedem ħalaq l-arti fil-bidu, fil-sens jiena naħseb li l-individwu għandu din ix-xewqa tremenda li joħloq irbit autentiku, mhux qed ngħidlek joġobna fis-sens ta' ejja nagħmlu l-makkarena xi ktoxbu kulħadd. Imma li b'xi mod tara fil-kundizzjoni umani, it-tweġibiet li kienet ikollok inti dwar jiena rajt il-missieri hemmhekk jiena rajt il-ħija u anke inti tispjega li tajt da sommarju vera qasir tal-idea warajha hija xi ħaġa hija speċjal naħseb l-ikbar waħda mill-ikbar mistoqsijiet li l-bniedem għandu dwar l-eżistenza tiegħu. Jiena fuq xifer tal-mewt, ġifieri li nieqaf inkun li qaf neżisti, ħanaħseb x'sensib, ħanibża, ħankun feliċi li għax ħajja biex ta' dik hija mistoqsija vera profonda. U qed nipprova nifhem speċa jekk ir-raġuni għalfejn tagħmluh dan it-teatru, speċa il-part mhux għalfejn tagħmluh, forsi ir-raġuni li għalhekk daqstant jivvizzjakom ġej mill-fatt li meta inti tagħmel dik il-konnessjoni fejn iktar ħassiba, speċa hemm postijiet oħra fejn tista' ssiba dik il-konnessjoni. Għandek dik il-konnessjoni ma' bnedmin li qed jgħidulek isma' inti missejt parti mill-psikja tiegħi jew parti ma nafx, xi dimensjoni umana tiegħi li qatt ma ġismu li jew li vera intima. Għandek l-adrenaline li this could go horribly fucking wrong. U mbagħad hemm l-element tal-applaws pubbliku ta' nieħu gost li n-nies jarfu li jiena proffiċjenti f'xi ħaġa. Dik dejjem qiegħda hemm. Darba qrajt u naħseb li vera laqt il-musmar fuq rasu. Kienet jiddiskrivi din l-attriċi li ħadet li rebħet Oscar. U l-speech tagħha kien bil-statwetta f'idejha. So you like me. You really like me. We all want to be liked. We all want to be loved. Issa, and we all want to be told that we are loved. Mhux biżejjed li taf li inti timmaġina jew taħseb jew taf. We want to be shown that we're loved. Ma nafx, ma niftakar li kien artiklu. You like me, you really like me. U naf li ċert li parti minni u naħseb anki kważi kull min qiegħed fil-performing arts. Hemm di li inti trid li n-nies qed jesprimu għandek dan il-moment fejn in-nies qed jgħidulek I like you, or at least I like what you did. You know? Which is an extension of your identity, I guess. There's also this need as well, però mhix dik biss, so għandek ħafna dimensjonijiet oħra kif. Għandek l-adrenalina, għandek din il-konnessjoni autentika, naħseb anka mal-komunità biex li tiġi tarak, u anka miegħek innifsek. Fil-Kastana, kif għandek il-komunità li għedem maħħa. Il-komunità qariba tiegħek. Il-komunità pubblika li mhijiex preparata għal dak li se tara, però naħseb ukoll inti u taqra ċertu scripts u inti tfittex l-interpretazzjoni tiegħek se tkun jew li inti qed tipprova ssir dak l-attur, naħseb anka li qed tissib dimensjonijiet ġodda ta' Pawlu f'dak il-moment. Le dejjem sib ħafna affarijiet ġodda. Hemm dejjem element ta' self-indulgence fis-sens jien qed nagħmel xi ħaġa li nieħu gost nagħmel. Fil-fatt niftakar li snin ilu jiena lija kien importanti li ngħid jien attur.
Meaning, dan huwa x-xogħol tiegħi, jiena professjonali. Jiena m'iniex attur professjonali, jiena għallim u nagħmel ukoll it-teatru. Illum ngħidha b'wiċċi minn quddiem, I'm an amateur. I do what I do għax nieħu gost nagħmlu. U dan ukoll huwa privileġġ, ġi għal din raġuni wkoll huwa privileġġ li jien għandi ċans li nagħmel dak li nieħu pjaċir nagħmel ma' nies li nieħu pjaċir nagħmlu. Taf? U naħseb li din hija importanti ħafna. Però għandek ħafna raġunijiet u għandek ukoll ir-raġuni l-oħra li ma tistax tinjora l-fatt li inti l-arti mingħajr kriżi ma teżistix. Kieku l-ħajja perfetta ma jkollokx arti, se tagħmel tiżjin, nagħmlu l-portieri, taf x'inhi. Jiġifieri il-fatt li inti qed tagħti l-opportunità li lek innifsek tħares lej mument ta' kriżi, lej żball, lej xi ħaġa li forsi xtaqt li ma tkunx kif inhi, taf? Ma jistax ikollok arti mingħajr kriżi, mingħajr konflitt. Il-kelma li ħafna drabi jużaw hija konfliktu. Ġek m'għandekx konflitt fil-verità m'għandek. M'għandekx arti, m'għandekx arti. Partikolarment l-arti teatrali, l-immaġina l-film, il-kidba. Forsi l-pittura jista' jkun. Lew xorta konflitt, Tipo daw il-landscapes, daw il-pjanuri Ġappuniżi li jkunu perfetti u tħares lihom u tfaqa tibki. Jista' jkun li dawk forsi huma. Xort għandek xi forma ta' konflitt fil-ritmu, fil-mod kif ikun mibni l-kwadru, fil-kontrasti bejn il-kuluri. Jo forsi għax Malti, ma meta narhom dawk l-inkwadri ta' baddi dwejja ta' badni mhux konflitt ta' jkoll. Jista' jkun li għax Malti, però jista' jkun hija il-kuntest soċjali tiegħi. Mela, jgħet niprofa n-identifika, ma nafx n-duna jispiex, il-raġunijiet li jinti s-sawar t-fatturu, t-sandi, li toġbok l-adrenalina. U għax dejjem namel il-parti tal-Madonna. Dik hija, dik importanti. Jiena meta kont l-iskola ta' Nuna, ħafna snin, l-lum għandi 59. Kont kinder għaw jew xajdulu. Kienu qabduni nagħmel il-parti ta' San Giuseppe. U zabaw li wiċċi bil-madoffi tap ta' sufra, is-sorijiet. U kelli kostum kannella. Ikraħ. Fakin ikraħ. U l-Madonna kella kostum vera sabiħ. Għamat jena għalfi għandi kostum ikraħ u l-Madonna għanda kostum sabiħ. Għanna li minn dak iż-żmien nipprova nara jkun xemm xi ħadd dik Kastjani bħala l-Madonna. Ma ħafna drabi karattri tal-kostum ikra nagħmel jien character parts. X'tib ta' karattri l-iktar li joġbuk? X'id tkun tfittex meta xagħti jgħidilek skript? X'id tkun tfittex fil-karattru li se tagħmel int? Nipprova ma nidħolx preconceived idea. Ħafna drabi il-karattru tibda tiskopri bil-mod il-mod. Meta jibdaw ir-rehearsals. Nipprova nevita dejjem il-phone box acting li speċtejna tal-limt il-parti tiegħi, tal-limt se nagħmel, tal-limt se ngħid, tal-limt kif se niċċaqlaq u ħammorru. It's never about acting, about performing. It's more about reacting, fis-sens li jiena nitgħallem minnu l-karattru tiegħi bil-mod kif jitkellmu miegħi u kif iġibu ruhom miegħi il-karattri l-oħrajn. U din hemm minha ħafna jien. Jien hemm frażi ħafna li nuża li I am my own memory. L-ebda karattru sa nispjega. L-ebda bniedem naħseb mu l-istess għal kulħadd.
Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Jina dejjem inġib eżempju b'missieri. Missieri kien l-iktar bridem tal-ostja li qatt intqajt miegħu jien. Taf? Bridem inkredibbli minn kull aspett. Jiena għandi perception in my mind, that's the memory I have of my father. Imma ċert li xi ħadd forsi li ħadem miegħu meta l-argument kien il-lottu, il-memorja tiegħu ta' missieri hija kompletament differenti minn memorja li għandi jien. Għal ommi huwa differenti. Għal ħuti li kollexna fl-istess dar hija differenti. Ġifi jiena neżisti f'moħħ xi ħadd minn mod kif jarani. U inti l-behavior tiegħek ukoll hija riżultat tar-reactions tiegħek għal nies li qed taħdem magħhom. Ġifieri u għettejx maħħom xfiħat jattajt anka fil-ħajja reali. Fil-ħajja reali, għalek fil-ħajja reali għajek. Jena kif nista' nidħol għal-bicċa teatru u nagħmel ngħid dana arrabjat, dana jagħmel hekk u dan. Inti ma taħdimx hekk, il-ħajja ma taħdimx hekk, mela jien fil-ħajja hekk jew. Ma naf il-ħadd jien li ħajtu jgħix template. Taf x'inhi. Soċjopatiku biss. Eżatt. Li xorta jkun tifittex ir-reazzjoni tan-nies kif jagħmlu fajn però jiena l-inqas in-nies li nintaqam jien. Taf, they behave in a particular way in a particular situation. Għana nipprova kemm jista' jkun. Waqt li qed nagħmlu rehearsals, nipprova kemm jista' jkun I belong to that moment. Taf jiena qiegħed f'dan il-mument bħalissa qiegħed f'dan il-par żarbun li mhux iż-żarbun tiegħi u qed nitkellem ma' John. Kif ħan irreaġixxi? Qed nisma' x'qed tgħid int u jiena nirreaġixxi. And it's all about that reacting rather than acting. Se kien jħamu rehearsal, leħija jiena tallimtom ta' sekk ħanajdhom. Hemmhekk m'għandekx maġija, hemmhekk. Naħseb hawnhekk nistgħu mmorru fid-direzzjoni ta' teatru għanon biex forsi tispjegalna naqra sfond ta' teatru għanon li naħseb li l-ketuk sens ta' komunità kważi familja fil-verità il-mara tiegħek. Il-mara tiegħek qiegħda teatru għanon. Jiġifieri grupp ta' ħbieb. Huma grupp ta' ħbieb imma aktar minn hekk biex ta' nixtieq ukoll nistudjaw naqra il-metodu tagħkom li huwa ħafna marbut ma' dan li qed tgħid inti ta' fluidità sewwa. Mela, tinaqra l-isfond ta' teatru għanon xinu għalfej beda minn huma n-nies. Meta minna Little Shop of Horrors, dik kien id-direġija Chris Gatt tal-MADC dak iż-żmien. Sewwa. U hemmhekk iltqajna kollha, iltqajna ma' Pierre, ma' Charlotte, ma' Jessica Milleri kien ħabib tagħna, ma kienx Little Shop, ma kien ħabib tagħna. U daħal fit-teatru għanon ukoll, ġem Chris Gatt, Pierre u Charlotte, Liliana u jien. Liliana hija l-mara. Jasmine Tsajla kien hemm Louise Elva Sallo li kienet f'Little Shop of Horrors. U Gordon li huwa the engineer. U ma dawk l-ħud temmek, sa' the guy who makes it all happen. Dawk huma eżatt. Dak huwa l-grupp kollu. Alright, qegħdin full screen tajjeb. Dak il-grupp kollu. Okay. Dak il-grupp kollu. Konna ħafna minna jżgħar. Pierre li morna rock climbing u miegħu. Iva, Liliana wkoll tmur climbing ħafna ma' Pierre. Għadhom. Issa jisom waqfuna mill-COVID ħarbat kollox, imma għandhom jerġgħu jibdew, suppost. Kienet divertenti ħafna. Dik l-esperjenza. Mela, konna f'Little Shop, mbagħad isek tibda audition jgħid tkun tixtieq tagħmel iktar teatru, u kemm ħaddun tmur auditions u ma jażlukx. Waħda mill-raġunijiet kienet appuntu dik, l-ispeċ tadna mela għal doffijek ma jirdux ituna parti, namlu l-plays aħna, namlu l-plays aħna u nikkastjaw l-nafusna. Ġin konta tissib dal-intop dak iż-żmien li. Li tmur għall-audition wara l-oħra. Għalfej taħseb ma konx tappellalhom il dan nies. Ma nafx. Nispera biss. Li minnet jarani, issa jarani, s-suċċess li jesiet.
ħanajt ħaġa oħra, bħalissa f'din il-play li qed nagħmlu bħalissa jien qed nagħmel parti tas-siġra. Wooden, dak ma tgħidu wooden acting l-Ingliżi ħafna drabi dik tfisser li tkun landa totali, ma tkunx kapaċi, tifhem? Nispera not because of that reason. Ma insomma. U bdejna b'Kandid, u bdejna namlu, ma konniex intella ħafna xogħol, però kemm raġunijiet oħrajn ukoll. Xtaqna konna n-esperimenta ħafna. It was really devised work. Dejjem kienu kun hemm xi ħadd li jkun responsabbli li jkun Devised work? Devised. Rather milli jidħol. Din hija distinzjoni importanti ħafna. U naħseb li wasanna liha minħabba li jiena ġejt minn l-ambjent ta' band. Issa, meta konna ndoqqu fil-band għana. Ma kienx jiġi ċaħat kompozitur u jgħid li għaw il-partitura tijak, keyboard għaddoqek, gitarra għaddoqek, bass għaddoqek, għaxa ktib tajin, għana ma konniex naħdmu hekk. Il-mod kif konna naħdmu kien per eżempju jiġi Tony Patch bil-gitarra u jgħid għandi dir-riff, istjasimawa kemmi tajba u jibda jdoq ir-riff. Bat kienu kemm Kevin Drake u jidħol bil-bass. Żewġ strumenti. Ma Kevin ħadd ma qallu x'jagħmel daħal, he brought himself. You know? And everyone brings something to the table, but you bring yourself to the table. Jekk jienu mbagħad bil-keyboards tħalt Blake Blind partikolari. It's my interpretation of the original tune li kienet ta' Tony. Allora għandek daw l-idejat kollha diħlin. U inti qed tibni bil-mod il-mod qed tibni il-prodott finali. U aħna naħdmu fit-teatru. Hija din is-sistema ta' reazzjoni li kont qed tajt l-ewwel. Eżatt, jekk qed nidderiġi jien, Paul, jew qed idderiġi Chris, jew ġieli diriġi Jazz pereżempju. Ma jiġix mid-dar preparati għajdin nas ma f'din għara inti ħatqod bil-qiegħda, mbagħad jew għamek dil-emozzjoni dan il-vjaġġu ħajkun hekk, the arc, the character. We don't work like that. We discover it as we go along. Ġifier nibdew nippruvaw nużaw ħafna games and activities, ħafna drabi tajt imma daw isom l-boloħ, tiġlu għar xurxin jilabu bil-ballu, mhux jireħersjaw suppost qegħdin. Imma games, describe games. Diffiċ ħafna. Spiegħalna l-logħba. Natu każ? Per eżempju. Nilagħbu logħba li tibda ballun, jew nitfaw lasti ta' xkupa lil xulxin. Issa bil-lasta ta' xkupa għandek il-periklu li jekk ma taqbadix ħadd tispiċċa b'xi daqqa ġonof moħħok kif il-fatt ġieli ġara. Allura awtomatikament il-fokus ta' kulħadd qiegħed dejjem fuq fejni din il-lasta. Sekk aħna qed naħdmu għall-argument biċċa xogħol li se taħdem barra an outdoor theater project. Importanti li il-ħin kollu inti tkun taf fejn trid lill-udjenza tħares. Għax hemm wisq distractions m'għandekx l-għodot li għandek ġo teatru magħluq u qed tixgħal fejn trid kif trid u l-udjenza tiddiriġilha il-ħin kollu il-focus tagħha. Allora għandna din il-logħba li nilagħbu li eventwalment minn l-asta ta' xkupa inti tispiċċa with a wink. You pass a clap, you pass a wink. Eventwalment ikun sinjal żgħir li s-sinjal minn qed ħares minn barra laqqas biss jinduna s-sinjal x'inhu għax m'intix qed tara l-asta fiżika, m'intix qed tara xi ħadd jagħmel hekk. Però ikun ċar ħafna mill-behavior tagħna, mill-mod ta' kif qed jaħdem kulħadd il-focus f'dak l-ispazju fejn qiegħed. U kif qed jiċċala, l-atturi qed jiċċalqu il-ħin kollu dawn ma jifqux jista' qed tara logħba basketball. Imma l-istess bħalma jiġri tiċċaqla, tiġri titfa' u qed tgħid il-lines il-ħin kollu, kull min għandu l-asta jgħid il-line. Diffiċli ħafna tispjegahom daw tittarhom jaħdmu dawn l-exercises. U jiena nkun naf li imiss il-line tiegħek allura nitfaħħa lilek. Mhux dejjem, mhux neċessarjament. Ġieli naqbdu random pattern, per eżempju. U r-regola tkun li min għandu l-asta titkellem.
Issa, jiena qed nagħmilha ċara li jekk jiena lilek se nitfallek lasta ta' xkupa, qed nagħmilha ċara li ħan nitfaħħa lilek. Allora tnajt il-line, nispiċċa l-line b'tali mod li I am making you an offer, and the offer is isma' il-qaħħa di. And aħna għandna regola li once somebody makes an offer in a space, that is an offer you have to act on. Not necessarily accept as it was given to you, but you cannot ignore it. So you are making me an offer. Kull meta tnamlu xi ħaġa fit-teatru, affarijiet li meta taħdem ma' atturi li huma mdorrijin sistemi riġidi, these things spook them out. Taf xiġifieri nibdilha, jiena nirrehearsja mhux nirrehearsja biex nirrepetija tat l-istess kull darba le, bil-kontra, anzi ibdilha. Tini xi ħaġa friska, xi ħaġa ġdida. Taf, għabadni fuq siq waħda. Ma ikun hemm mument fejn tibdew tibblokjaw l-affarijiet li tajdu. Tibblokjawhom, imma il-blocking ma jkunx riġidu. Taf, mhux bil-fors, sakemm ma jkollokx, taf sakemm ma nkunux iddeċidejna li bidwal, isma' jiena bil-forsi irid inkun upstage, right? Taf, sakemm m'għandekx dik ir-restrizzjoni. Allura, we allow ourselves the freedom and the possibility to move. Għax nafu li l-focus aħna nistgħu nġorru inkaxkru nimbuttaw fejn rridu. Ġifieri diment li ma jkunx hemm stringenzi tekniċi. Il-wirjiet tagħkom jafu jvarjaw? Fluidi ħafna, kapaċi jkunu fluid immens. U fil-fatt ħafna kumpaniji, they find it a bit of a nightmare working with me għax sejju għax ninsaw nuża bħala skuża, imma isna qatt ma jirnexxi li nkun fejn suppost inkun. Semmur fejn ħoss li għandi mur dak il-ħinu. U taf x'informa il-bidla fl-istaġun ta' Moħ Pawlu li l-lum għandi għablet inkun hemm u għandi għablet inkun. Kwistjoni ta' abti, ta' kwistjoni jiena qed nirreaġixxi għal dak li tgħid li jent. Issa kinti bil-klim tiegħek ibbuttajtni, ħafna aktar mill-buttajtni l-bira, ovvjament semmur iktar il-bot minnek jew se nirreaġixxi ħan nidħol fuqek, I'm going to challenge you. It's all about kif jiena nisma' listening. Listening more than talking, kif jiena nisma' u nirreaġixxi għal dak li qed tgħid li jent. Rader milli dak li għandi ġo moħħi. Il-fatt li huwa daqshekk fluidu il-metodu tagħkom. Ħansaqsek xi ħaġa żgħira biex ma ninsiex. Da xejn tarek jum għalleli. Għal-beħ, xaħat jista' forsi jixtri l-ktieb tagħha jew. Il-ktieb hija, jeżisti l-ktieb u jeżisti l-ktieb bit-translation hemm anke translation bl-Ingliż tiegħu. Jekk tista' ssib ħolqa, naħseb sabiet għal-ħolqa li tfaħħa biex dak li jkun jista' jixtriha, nittama l-aħħar li. Ħanerġgħu nagħmluha suppost. Hemm ċans tajjeb li terġa' ssir fi frar, nisperaw. Interessanti. Nisperaw li terġa' ssir fi frar. Qatt ma qrajta nixtieq. Nisperaw li terġa' ssir fi frar li ġej. Lila u Little Prince, għax huma biex tgħixol li saru bil-puppets. Little Prince. Meta tajt li se taħseb li se tagħmluha? Frar. Għalfej frar? Hemm xi avvenimenti kbar li ħadkunu parteċipi fih? Minix ċert jekk nistax ngħid għax naf li għadna qed nitkellmu, imma se tkun produzzjoni ta' istituzzjoni lokali, ma nafx nistax ngħidha issa. Probabbli nista' ma rridx nieħu riskju. Però hemm ċans tajjeb ħafna li fi frar li ġej din ħaterġa' ssir. Meta tkun taf fiċ-ċert, Pawl kemm tibgħat li WhatsApp u jiena inħabbar minn. U f'dik il-ġimgħa se jsiru in rep, xi kapaċi jkun hemm Little Prince pereżempju fil-ħodu, wara f'sinar fil-għaxija ssir ir-requiem jew alternate days, però f'dik il-ġimgħa se jsiru t-tnejn li huma. Process. Ok, mela dik il-mistoqsija għalaqnija. U l-hemm il-ktieb. U hemm il-ktieb. U dak li jkun jista' jixtrih u l-ktieb qiegħed għal dak minn għandu l-istess interess li għandijin, jista' jidħol fil-ħolqa li qiegħda fid-deskrizzjoni, Mitzi Books, rajt sew. U minn hemmhekk jixtri wkoll dak il-ktieb. Mela, ħammur lura sal-metodu, skużani tad-digressjoni. Ovvjament dan huwa metodu li minħabba li għandu minħabba li fih inqas kontroll, hemm iktar possibilità, hemm iktar riskju li dan l-esperiment għax inti deadline għandek, fis-sens inti taf li
Nafx qegħdin, per eżempju, l-avveniment li jmiss huwa fis-16 ta' Ġunju, taf l-16 ta' Ġunju huwa D-Day, però inti tħalt b'dispożizzjoni li ħad esperimenta. Il-fatt li qatt ma jkollok dal-approċċ despotiku qed jiftaħlek qed jagħmlek vulnerabbli. Ir-riski huma kbar u kull minn ħadem magħna jaf li ġieli wasalna l-dress rehearsal. Nitkellmu ġifieri, ġieli anki dress rehearsal, tant ma konniex wasanna li flok saret il-ġurnata ta' qabel kif normalment issir, saret eżatt qabel ftaħna l-ewwel performance. Għax inkunu għadna maħniex konvinti, kun hemm xi biċċiet li għadna ma ċarajnihomx. U għalkemm nemmem ħafna b'repetition, u toġobna ħafna kemma Franċiża għal-rehearsal hija repetizzjon. Ġili inti tirrepeti. Però tirrepeti m'inti m'intix pappagal, tirrepeti l-affarijiet eżatt l-istess. Repetizzjoni hija iktar opportunitajiet biex tiskopri, biex tħaffer, biex inti ssir taf x'qed tagħmel. Però ġili wasalna għal-dress rehearsal u ikun hemm ħafna dika da mhix lesta ħej, dika hemmhekk se jiġri eżatt dik il-biċċa. U kif tinteraġixxi ma' dak il-mument inti? Mhux tkompli taħdem. Imma jkun hemm ansjetà, jkun hemm. Ikun hemm ħafna ansjetà. Rabja, frustrazzjoni, jkun hemm. L-ansjetà toħroġ fuq il-palk ġilli bil-pipinis la masajku. Għax ma tkunx taf ix se taħdem jew le inti il-riskju qiegħed hemm hu. U orribli toħroġ u ma tkunx preparat. Però mbagħad jibda dan id-dibattitu ma' l-udjenza u ħafna drabi dan l-element il-ġdid. Għax performance mhix rehearsal. Id-dinamika hija kompletament differenti. Nista' ngħid li kważi fil-każijiet kollha mingħajr eċċezzjoni, kważi fil-każijiet kollha mingħajr eċċezzjoni, l-affarijiet ħadmu, ġikun kellna bżonn udjenza biex l-affarijiet ġew f'posthom. Paul, ħanaħu biz 2 minuti għax isu għaw storju ħafna ma nafx minn fejn ġej. Ħaniskopru minn fejn ġej u ħammewtuh. Għadejna tal-training, naħseb tal-training jew tal-fejżom u l-klib. Għart, mara ħanaħu noti fejdin taħlimat li xnaqla il-trail of thought. Nista' ninżadaw ġifieri. Ija, mela tista' tinżadak tuħu birra tista' għamel. Le ma ġbira. Le ma ġbira, grazzi. Le xej, grazzi. Kafe. Għandi rehearsal il-lejla, x'kieku. Nid-dammuna. Għandi rehearsal twil. Skoprejtu minn fejn ġej? Motur da. Sempliċement daħal motur. Sibtom diski tal-ġim. All right. Jekk tixtieq inkomplu? Le nistgħu nkomplu. Ma ħaċ la salla, Laqqas Ma fucking stużejtek, xo? Le, dawn huma x-xorta ta' konverzazzjoni, iktar tip ta' konverzazzjoni li nof nidħol fil-psychoanalysis ta' xaħat. Mela, all right, mela, tlaqna l-ura għal-speċali li, mela, waslet il-wirja, għamiltu ħafna preparamenti li huma fluidi, riskjużi u esperimentali spiex, u taslu f'punt fej minn tomx lesti, u għat li huwa orribli li toħroġ fuq il-pal. Però mbagħad jinbed dan id-dialogu bejn min u parteċipi fil-wirja u l-udjenza. Li m'għandek l-ebda garanzija li l-affarijiet jaħdmu. Per eżempju, snin ilu konna minna kien jiżma rewixta tal-patallot. Dik inħoss li ma ħadmitx. Bqajna nippruvaw, bqajna nibdlu, ma baqgħet ma ħadmitx. Għalfej ma ħadmitx? Ma nafx. Għax jisu soluzzjonijiet li sibna. Nasib li krejna situazzjoni where we were out of our depth, jew forsi l-ħsibijiet li kellna ma kienux fin profondi biżejjed biex to sustain a full production. X'kienet di il-rewixta tal-patallot. Il-rewixta patallot x'inhu?
Batallot, ta' zeba, barmil, għax dina kienet fuq bajjat Sewa. li qabżu ilu kienu u l-familja li kienet jaħdem jizbalom id-dar, jek niftakar soġa, kemila u naħseb li provajt naħija minn moħħi li jġilet maħħom ma daw li kienu qabduħ u jispiċċa jizboħom kolla l-sit id-dar, għaw l-istidin, il-mara, l-raġel, l-tfal u anki l-kelb iċċewawa kolla jtijom laqqa zeba u jitlaq il-barra. Hija kummedja x'inhija? Kienet assurda ħafna, biċċa xogħol assurda immens. Teatru tal-assurda hemm ġobnin. Imma di ma ħadmitx, x'in il-metrika ma ħadmitx mhux biex Le, tħossa li ċerti affarijiet ma tistax tispjegahom, bl-istess mod kif ma tistax tispjega biex teatru l ċaħat. Jek tista' tispjega allura mhux teatru. Għandek bżonn tagħmilha teatru, tista' tispjega. L-istess bħal ġieli ċerti emozzjonijiet jiena l-inqas ma nħossnina kapaċi nispjegahom. Meta xena taħdem, tkun taf li ħadmet, tkun taf li jina u intet nitkelmu, straw hemm l-sparks, hemm l-enerġija, l-affarijiet qed jaħdmu kif suppost. U ġieli din il-linja ta' komunikazzjoni tkun mejta, tkun edem u dak il-mod. Ma għax ma kienx fija konflitt, Kien hemm konflitt, ma naħseb li l-affarijiet kollha li provajna ma ħadmux daqshekk tajjeb, jew forsi ma provajniex biżejjed, jew forsi għaġġilna. Joħdu f'direzzjoni li ma kellkumx toħdu. Dika jien għad-diriġejta, ġifieri nieħu responsabilità tagħha jien kompletament u ktibta jien ukoll kont. Ma naħsibx li kienet waħda mill-aħjar biċċiet xogħol li tellajna. U Maltija, ġifieri bħala kitba hija kitba Maltija. Jien kon ktibta. Ktibta u d-deriġejta. Kon ktibta jien, anke l-iskript kien più o meno device, ġifieri nkiteb fil-rehearsal x'ismu waqt li qed naħdmu. Kif ikun script device? Hemm ħafna metodi ta' kif tibdi għadi. Jiena tista' jew ikollok idea ta' storja. Tista' tkun storja klassika minn traġedja griega, kummedja griega, whatever. U inti taqbad sitwazzjonijiet u timprovizza fuqhom. U niftehmu li inti ħatkun dak il-karattru, u timprovizza, ma flok taqbad l-iskript. Ħan improvizzaw. U ngħidu li hawnhekk hawn problema. Per eżempju li dil-karattru ddeċidiet li taf fejna fien ir-raġel tagħha qiegħed għall-gwerra m'għandha l-ebda mod kif tikkomunika miegħu. U aħna hemmhekk nikkreaw sitwazzjoni fej kif se tikkomunika di. Allura qiegħed titkellem mal-ħbieb tagħha. Taf? U jista' jkun li tikteb it-tri. U għana mbagħad dak il-ħin qed nikdbu it-tri u naraw daw l-itri kif se nikkomunikaw. Ġifieri avolja ma tistax tibgħathom l-itri għax ma nafx fejn qiegħed fil-gwerra. Qed tiktiblu l-itri. U daw l-itri minnhom tibda tifhem daqsxejn x'qed tħoss u xewqat tagħha taf din taf dan ir-raġel li qiegħed għall-gwerra u mhux qiegħed magħha. U inti tibni x-xena, u inti taf eżatt x'inhi s-sitwazzjoni u tibda mis-sitwazzjoni. U jinħoloq feedback loop nimmaġna, iktar ma l-karattru jesprimi ruħu, iktar ma tifhem il-karattru x'inhu. U naħseb hemm din il-feedback loop ta' dejjem li what you put out in the world u kif in-nies jirreaġixxu għalih iktar tifhem inti minn inti bħala attur. Within the group, imma s ngħidu ġinha mhix performance. Le, mal-kast. Taf, imma jista' jkun li f'dik ix-xena għall-argument
fejna fjek għandek grupp tal-ixajt jitkelmu l-irġil tagħhom qegħdin għal-gwerra u ma jitkelmu, kittamel fejna fjien l-Sistrat, anke kittamel most other Greek plays dejjem dak xi forma ta' gwerra, taf għandek grupp tal-ixajt jitkelmu l-irġil tagħhom qegħdin għal-gwerra. U daħal forsi xi seftur dak il-ħin, jista' jkun li minn mod kif daħal is-seftur f'dik ix-xena, enti tajdu, hang on, di ma ħsibx fiha qabel. Ħanna nerġa' mela. And you react to that, and that might give you another scene. Taf? U tinduna bil-mod il-mod li dak li inti ħsibt li kien biss forsi seftur li daħal biex idaħħal xi ħaġa, l-input tiegħu tant kien qawwi li ta' xeni oħrajn, li inti għatma maġinajtom, li inti għatma kiku għat id-dar ti prova ti proġetta, di inti moħħok għatma kien imur lemmu. Kemm twila dil-fazi ta' preparazzjoni? Mela, aħna, as opposed to ħafna proġetti oħrajn, il-rehearsal period tagħna tkun ħafna twal is-soltu. Ġili domna 18 months għandna nagħmlu fuq production. Bħanda mux lajxin taħna, l-għan għanna l-ussu li namluwa. U f'dak 18 xar, kemm il-darba tiltaqgħu bil-wieħed ieħor? Kien hemm proġetti fejn għajna prattikament kull jum, aħna tinsiex għandna grupp ta' ħabib ukoll, ħafna drabi nkunu flimkien anyway. Taf, anke nsifru flimkien biex naraw it-teatru. Xinaddu ħafna jien flimkien. Imma apparti minn hekk aħna nagħmlu l-kostumi aħna. Namlu l-props aħna. Ġifieri inti apparti il-fatt li qed tiltaqa' biex tirrehearsja, tiltaqa' biex tagħmel l-affarijiet. Jiena għalhekk ngħidha b'wiċċi minn quddiem din ta' amateur theatre, hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Sellum sirt inqabbilna ma' daw li jaħdmu fil-karnival. Daw żgur li mhux tal-li ma jaqalawx lajxin minnu dak u l-ammont ta' sigħat li jidħol fih. Dak il-delizzju, mux delizzju jgħidulhom daw. L-ammont ta' sinjal huma infiniti kważi, kull minuta li kollok, se tmur hemm taħdem fuq il-karru jew ma nafx jagħmlu. Aħna hekk l-istess. Għax hemm passjoni, qed nagħmlu dak li nieħdu gost nagħmlu. L-istess daw li jaħdmu n-nar. U hija sabiħa li qatt għandna il-privileġġ raġuni oħra l-fejn ma' privileġġ li inti tagħmel dak li tuħu gost tagħmel u mhux qed tagħmel l-affarijiet biss għax suppost tagħmilhom jew għax qed taqla l-flus minnhom jew għax taf. Għax qed ikkundizzjonal biex tagħmelhom. Eżatt. Qed tagħmel dak li jirreżona miegħek fil-verità. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Konna tnajdu fuq kif fuq jekk il-fatt li titfalli l-ek daw il-kontesti ta' erġed li nsejx jissejħilhom, sorry. Devised. Daw il-kontesti devised fit-teatru. Jekk mbagħad b'xi mod dik il-ħila tidwix partijiet oħra f'ħajtek. Tibda tirriskja naqra iktar, tibda tirriskja naqra iktar. Din ħajdlek minn fejn ġiet, għax għalkemm aħna bħala teateranon dejjem konna ħafna iktar fluidi. Waħda mir-raġunijiet għalfejn ġarek għax back in xi 2000 kemm naħseb kien joftit qabel, kellna xorti li għana u jien naħdmu ma' mbagħad eventwalment ħadmu magħhom ukoll anke kien involut Chris, kienet involuta Charlotte, kien involut Pierre, mal-Nihaj, kumpanija Angliża li tagħmel dawn site specific jew landscape theatre kien jgħidlu bil-Mitchell.
Bnidem inkredibli l-influenzani immens. Miegħu konna minna Island of Dreams, il-Birgu, u mbagħad minna A Very Old Man with Enormous Wings ta' Gabriel Garcia Marquez, il-Birgu kon. U Bill kien jagħmel xi ħaġa dak iż-żmien li jiena fil-bidu reżistejt għax kif jista' jkun. Jekk aħna minna performance il-ġimgħa u Bill bħala direttur kien qiegħed mal-udjenza, miexi mal-udjenza, x'dawn ma konx tpoġġi biex tara performance, it was a promenade piece, ġifieri l-udjenza timxi sewwa. U Bill ħass li xena ma ħadmitx. Is-sibt dana keep in mind li inti tkun għamilt performance il-ġimgħa, tkun imkisser, opening night, premiere, whatever. Is-sibt filgħodu fil-10 jgħajjat il-kast kollu, ħan iltaqgħu fl-10. Inti tmur hemm jgħidlek mela dik ix-xena barra mhux se nagħmluhom. U minflok irdu nagħmlu di u di. And you start them. Għal dakinhar stess fil-għaxija. Because it didn't work. Jina qatt ma kelli dak il-kuraġġ. Pero minn hemm ġiet li nirriskja kemm nirriskja, m'għandix il-guts li għandu bil-Mitchell, somehow it always worked. Dejjem ħadmet? Dejjem ħadmet ma' Bill. And it will keep changing up till the last night. Tinsiex li hija differenti ħafna mill-biċċa xogħol li qed nagħmlu bħalissa, aħna bħalissa qed nagħmlu dik is-siġra f'nofs ta' triq li hija poeżija ta' Manuel Mifsud. Ma bab Bill-Mitchell parti mill-każ kien l-script writer li kienet tikteb magħna l-ħin kollu. Ġimgħa ta' kien qajna s-sibt filgħodu l-għada tal-ewwel performance, l-script writer qiegħda hemm tikteb magħna, we're rehearsing, improvising, devising new scenes. You know? Dija fluida ħafna. Esperienza ċitanti ħafna. Ija. Tinstema. Jiena ħafna, fil-sens jiena ħafna li jiena nemmen li kważi għalmenu l-affarijiet kollha li kont parteċipi fihom jien iktar ma għadda żmien u ma kelli l-opportunità nerġa' missom dejjem jimmeljoraw istra. Il-ħin il-ċans li tirriflet il-ċans li tara artisti oħrajn jiproċessaw il-xogħol tiegħek u jinterpretawh u din il-ħila li kont qed tgħid inti ta' li tkun kapaċi tisma' u tara u inti tirreaġixxi ma dik tieħu l-ħin għandha il-privileġġ tal-ħin impliċtu fiha. Hemm ukoll safeguard importanti ħafna ta' għal min jagħmel it-teatru as opposed to any other different form of art. Il-teatru kif għadna l-ewwel huwa immedjat. U naħseb għal kull min jagħmel it-teatru l-ar ħaġa li tista' tagħmel u li torbot qalbek ma xi biċċa xogħol li tkun għamilt. Naħseb li waħda mill-iktar sitwazzjonijiet patetiċi u krudili fuq bniedem li jkun jagħmel it-teatru u jibqa' jgħid tiftakar meta għamil dik 5 snin ilu u dik 10 snin ilu. Inti tiftakar għax għamilta. Theater belongs to the moment u ma tistax torbot qalbek ma' xogħol li kont għamilt. Jgħidu li you are good as your next performance. Or the performance you're working on at the moment. U dik hija importanti anki fuq dan il-livell. Insa x'għamilt. Dak parti mill-vjaġġ, dak warajk. X'qed tagħmel issa? Fejn tixtieq tmur? Qatt ma sibtek però f'mumenti diffiċli fejn ikollok problemi komplessi forsi u tirreferi għal xi ħaġa li għamilt fil-passat li tgħinek issolvi dak li qed jiġri fil-preżent? Hija dik importanti ħafna inti jekk ma tiftakarx il-passat kif jgħidu kliexej. Taf? Condemn to repeat it. Imma mhux f'dak is-sens, John qed ngħidha f'sens ta' tippruvax tistrieħ fuq il-glorja tal-passat. Il-glorja ma tfisser xej għal ħadd li falik. Li falik. You know, dik importanti.
Hu gost istja bli qed tagħmel, hu gost bli se tagħmel, mhux bli għamilt. F'disciplini oħra dik ta' fordja tagħmel, għax il-kwadru qiegħed hemm. Jekk pinġejt kwadru jien, taf jekk tibkit biċċa mużika għadha hemm. Ma jfissirx li ma tistax taf timprovja. Tfakkarni l-inkwadru, t-missir taf li p-tissir. Żgur. Bravo ħafna. Ma nafx kemm telef ta' minnhom dawk l-inkwadri. Ġifieri aħna l-mosta kellna ħafna li darba niftakar. Jien m'għandix waħda tiegħu nixtieq għandi. Anke jien. Għandi tlieta erba' d-dar. Però hemm inkwadri wan li qegħdin fil-memorja tiegħi tu konsid brochure ta' wirja li kien għamel mhux temmi Sammit, Sammut Hall, Robert Sammut Hall. Għatlu difeni. Ma nafx da. Ma tafx. Ma nafx, xta jkun jew ħallejtem? Ħallejtem, missiri jgħix ħafna l-moj. U jien l-istess, ġifiri, għal-kem ġifiri mandiċ sistima u normi għall-albums li għamilt jien, imma mandiċ kopja tal-albums tijaj. Dejjem ħafna drabi biex nisma mużika tijaj, irrisemmaħi li xaħat tijaj, il-moment li fih toħloq l-arti nasab huwa dak li inti vera tkun qiegħed tfittex. Dak sabiħ, dak sabiħ immens. For the lack of a better descriptor, it's the magic of the moment. Eżatt. Ma hemm xi ħaġa. L-immedjatezza. Il-teatru, it belongs to now. Tela, tela. Ma tagħmilx plagja ma' xulxin. Tajb li tkompli tfakkar lek il-nifsek, tela, daqshekk. Mela, isma, għax tħadetna ħafna, semmejna ħafna s-siġra f'nofs ta' triq, pero ma tħadetni xej dwara, xini, nibdew forsi biex ninkwadraw it-tini sommarju ta' l-istorja dwar xini. Dik is-siġra f'nofs ta' triq hija poeżija ta' Emanuel Mifsud, huwa kittib poeta li jaffaxxinani. Rispett enormi għalija x-xogħol li għamel, iġib l-sidizzjoni, ħafna. U jattini darba li qed naħdmu fuq xogħol tiegħu, l-ewwel darba minna daqsxejn ta' rekwiem lil-Leni. U dil-biċċa xogħol kitibha postalina għal Teatr Anon. Dik is-siġra f'nofs ta' triq, għandek din it-triq li inti ma tafx jekk teżistix, jekk eżistitx, jekk se teżisti fil-futur. M'għandekx idea. Għax il-poeżija kollha hija gidba. U din hija importanti ħafna. U forsi dak li jkun li jaradi jgħid jista' jkun li hemm partit minn ħajja tiegħi li huma gidba. Jista' jkun dal-mument nista' nirrelata. Ma nafx tax aħna ma jista' jkun li dak ikun ta' valur għall-udjenza. It might strike a chord somehow. Għax jiena kemm il-darba fil-ħajja tiegħi ngħid Istran, ma dimix vera. Taf, għalix qed ngħidu hekk, għalix qed nisma' hekk, għalix ħanibqgħu nirrepetu hekk, dina mhux gidba. Taf, bħal gidba l-kbira, gidba fis-sens ta' pereżempju kif nistgħu nibqgħu nitkellmu fuq l-ambjent u nagħmlu daw il-kampanji ta' ambjent meta għadna laqqas biss waqqafna it-traffiku tal-bottled water li għandu ecological footprint enormi. Naf li tuħu pjaċir tixrob ilma minn New Zealand, imma ma tagħmel sens in this day and age, meta qegħdin fix-xifer il-preċipizzju. Li inti għad għandek l-ilma qed jiġi trasportat minn pajjiż għal ieħor. Taf, b'ecological footprint enormi, sempliċiment biex xi ħadd jixrob l-ilma ġej minn pajjiż ieħor, ma tagħmel sens. Kif nistgħu fl-istess nifs, fl-istess mod, before we tackle that, nibqgħu nitkellmu fuq l-ambjent. Taf, jew il-billboards li tara fuq l-ambjent qabel kull elezzjoni, mhux gideb da. Gideb, taf x'inhi, gideb hu. Gideb. U li jikkreaw
li jiddeskrivu situazzjoni assurda. L-assurdità, kemm it-teatru tal-assurd, l-assurd najxuha, U naħseb li dik waħda mill-affarijiet li qed tiġri f'din il-poeżija ta' Emanuel Mifsud. L-assurdità tal-ħajja li ngħixu. Ħafna drabi. Jien ma nixiex naqraħa kollha sfortunatament. Anka it-tortijak ukoll ġifieri, għax bat li dawk il-serje ta' podcast The Coming Storm u għamilt sa 3 ta' filgħodu nismagħhom, kelli appuntament l-isptar iddeċidejt li ħanimxija tal-isptar biex inkompli nismagħhom. Però rajt xi parti tagħha. Tħoss li għandha elementi nostalġiċi, forse meta kellna, kien jinteressana minn affarijiet bħal komunità u bħal l-ambjent u l-interazzjoni bejn il-komunità u l-ambjent, hemm dik it-tema jew tħoss li t-tema prevalenti hija fil-fatt il-gidba. Il-nostalġija fiha nifisha hija gidba ħafna drabi. Għax jiena inħares lura u ninterpreta l-passat mill-lenti tal-prezent. Iġviri anki hemmhekk ukoll għandek kidba. Li għandek din il-poeżija kollha hija ħolma ta' mara. Għalkemm ma naħsibx li kienet intenzjonata, din ħarġet fir-rehearsals. Ma naħsibx li kienet intenzjonata li tkun hekk minn Emanuel Mifsud. Il-mod kif interpretajni għanna, hija l-mara, għandek dal-karattru li ħoloq Emanuel, il-mara li toħlom tajjat, u din hija kollha l-ħolma tagħha. U hija l-ħolma tagħha x'darba kienet tinnamra ma dan it-zopp li ma jaqaf qatt għandek ħafna anakronizmi fi għadi. Is-sajjiet li jrabbi l-ħut, it-zopp li ma jaqaf qatt. Kienet tinnamra miegħu, u għal xi raġuni min tkun jaf għal-face stage għal-play. Għal xi raġuni ma żewġitux. Bil-konsegwenzi kollha li ġraw wara. U għandek din il-mara li toħlom tajjed taqsam magħna din il-ħolma, xi qed tajjed tal-ħolma. Nistgħu nisimgħu, nistgħu narawha. Li fija daw il-karattri kollha strambi li jgħixu f'din it-triq. Is-soldat tal-100 medalja, per eżempju, il-mara taċ-ċikolata, l-aħwa li ma jaqblu qatt. Għandek l-aħwa li dejjem imeru l-xulxin. U xaħat minnhom jikdeb u xaħat jgħid il-verità. Imma dak li jikdeb ma jikdibx vera, u dak li jgħid il-verità ma jgħidx il-verità vera, u ma tkunx taf meta tjajtu l-verità u meta jikdbu. Taf? U ġili jaqblu, mux vera li dejjem ma jaqblux. Toħroġ mill-bidu dik. Ġifiri, għandek din il-situazzjoni fantastika. Għalla stilu għastil ta' magic realism kważi ta' Gabriel Garcia Marquez. Surreali ħafna up to a certain extent u kol. X'taħseb li tipprova jistudja? X'inhi il-mistoqsija ċentrali tal-play? Jiena nispera u jiena nemmen li din hija waħda mill-funzjonijiet tal-arti. Waħda mill-funzjoni tal-arti hija li ġalek tistaqsi l-mistoqsijiet. Jiena nispera li kull min jiġi għaradi ikollu l-mistoqsija tiegħu, jew ikollha l-mistoqsija tagħha. Wara li jesperjenzaw din il-biċċa xogħol jew il-mistoqsijiet tagħhom, kif jien għandi l-mistoqsijiet tiegħi li probabbli huma nispera li huma differenti mill-mistoqsijiet li għandu Chris, li huma differenti mill-mistoqsijiet li għandha Liliana, li Tusem, li għandu differenti mill-mistoqsijiet ta' Charlie, ta' Pierre, ta' Doug, ta' Sandra, ta' Eva, tal-każ Kosnu. Għax kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw il-pitfall kbira li nkunu didattiċi, li nkunu dogmatiċi, li aħna najdu, this is, dan huwa l-messaġġ jew di tittifhem hekk. Kemm jista' jkun we allow enough negative space
biex għana nistidnu l-udjenza jitħlu fil-bicċa xogħol jipparteċipaw għandek dialogu intellettuali, dialogu emozjonali, anki fuq l-level sensorjali f'dan il-cast, din il-production. So they bring themselves into it u through dan id-dialogu huma jaslu għal konklużjonijiet tagħhom. We're not spoon feeding, mhux ix-xogħol tagħna li aħna lil nies ngħidulhom x'jaħsbu, jew x'konklużjonijiet għandhom jagħmlu. Il-wirja għandha protagonist jew hija ensemble. Mela, għal darba, għal kemm hija il-ħolma tal-mara li toħlom tajjat. Din naħseb li hija qatt ma kont produzzjoni jien. Fejn għandek tqassim daqshekk equitable, ma nafx kif naħseb equitable hija l-kelma, qisu tqassim għandaqs, ġifieri kull karattru f'din il-produzzjoni huwa kbir daqs il-karattru l-oħrajn kollha. U f'termini ta' daqs, għax ħafna drabi kollok il-protagonist, kollok il-karattri ċentrali, kważi f'kull biċċa xogħol, u anke jekk tipprova tevita, ħafna drabi tispiċċa bil-karattru ċentrali. Anke jekk tipprova tevita. Din ma pruvajniex nagħmlu hekk, għax aħna we've learned li m'hemmx tagħmel. Kważi dejjem ikollok fil-Little Prince għandek il-Little Prince, għandek il-Antoine li qed jikteb, Metamorfosi għandek il-Gregor, Agamemnon, għandek il-Agamemnon, eċetera, eċetera. It comes with the territory. It's not something we thought about anymore, però u qed ninduna x'saqsejt li jien issa. Hemm protagonisti daqs kemm hemm karattri. Tanti maqsuma b'mod interessanti di. Forsi għax hija poeżija. U għandek ukoll serje ta' monologi. Ġieli jispiċċaw kważi jisom stand-up pieces. Il-karattri kollha għandhom il-mument tagħhom. Sissa l-iktar li qed insib divertenti ħankompli naqra ħallejla. Da tal-mit medalja. Dak isu Donald Trump. Taf għal-kem mux se nispiegawa problema toħroġ, nista' ngħidha. Taf li nimmaġinaw li huwa dak it-tip ta' bniedem li jmur jixtri l-medalji. Waħħarhom ma sidru u jistidha lin-nies jgħodduhom, ara kemm għandi medalji. Taf? U dak it-tip ta' karattru. Għanti titlaq spunt minn hemm. U forsi anki tara forsi xi body language ta' Trump. Taf imma ma jfissirx li ħad tagħmel imbagħad riproduzzjoni tagħha di dak ikun biss il-punto di partenza, taf? Il-fatt li hija daqshekk il-karattri huma daqshekk fantastiċi u sa ċertu punt huma kważi karikatura, per eżempju, tal-mit medalja, il-ġeneral tal-mit medalja. Is-soldat tal-mit medalja. Is-soldat tal-mit medalja, per eżempju, il-mara ta' ċikkolata. Biex huma kważi karikatura, biex inti tajt li huwa kważi qed nitnejku b'Donald Trump jew dak it-tip ta' persuna. Xorta tħoss perswas l-mistoqsija jiva forsi il-mistoqsija għandha tkun kif taħseb li minkejja li huma karattri daqshekk fantastiċi xorta wieħed jista' jifhem xi ħaġa dwar il-kundizzjoni tal-bniedem, dwar is-soċjetà, mhux mod didattiku, ġifieri hemmhekk vera naqbel miegħek. Imma li jista' jibda jistaqsi ċertu mistoqsijiet. Biex il-fatt li huma daqshekk cartoonish jew daqshekk outlandish. Xorta ssib li jgħidu ċertu veritajiet fuq l-eżistenza tal-bniedem. Jiena meta nkun qed nara x-xeni li m'iniex fihom speċjalment. Ikolli kif taqbad tajt, what I take away is always different. What have you taken away so far from? Ikun hemm ħafna moment, taf, bl-istess mod, forsi naħjar mod kif nispjegaw, huwa bil-mużika.
Il-mużika, speċjalment meta ma jkollix lirika, hija l-iktar naħseb forma astratta ta' arti. It's just numbers fl-aħħar mill-aħħar. Mużika hija numri. Imma major chord fil-kultura tal-West jibqa' major chord fil-kultura tal-East, jibqa' major chord għall-argument l-Afrika jew fin-North Pole. U naħseb li l-ebda kultura meħa tgħidlek li a major chord is a sad chord or sadder than a minor chord. And it's just numbers. That's all it is. Allora, il-mużika taħdem fuqna u għed tikkomunika magħna avolja hija kompletament u totalment astratta. Issa aħna fix-xogħol tagħna nippruvaw kemm jista' jkun ma nispjegawx. Nibżgħu għalih dak l-astrat u nafdaw li b'xi mod se jikkomunika. Ma jfissirx li inti John u jien Paul li smajna l-istess mużika se ninterpretaw eżatt l-istess jew l-emozjoni li tqanqal fina se tkun l-istess, però xi ħaġa se tikkomunika. Ma di tal-major chords, minor chords, din xi ħaġa hija vera affaxxinanti, issa kont insejta vera kont elokwenti għawek. Kont insejt dal-ktib li kont rajt, insomma, ta' Daniel Levitin. Il-ktib jismu Your Brain on Music. Fej jagħmel dawn fej jagħmel dal-SSR dan huwa bniedem lettur, insomma, nsejt fej Daniel Levitin. U lettur tal-musicology minn għalija u jibda jagħmel insomma dal-istudju fuq kif il-mużika daw l-intervalli fuq ċertu ritmi, fuq ċertu tempos li tmur fejn tmur fid-dinja miqanqlu bej wieħed u ieħor anke meta titnejjek din hija xi ħaġa li tipprevali f'ħafna soċjetajiet madwar id-dinja. U l-mistoqsija tiegħi li forsi mhux se nwiġbu għallum hija il-fatt li aħna ninterpretaw xi ħaġa astratta daqs il-mużika kważi bl-istess mod għax aħna bnedmin tipponta lejn bil-fors tipponta lejn xi verità umana assoluta. Dawn jiena naħseb li imbdilna kemm imbdilna tul is-sekli u l-millenja issa. Aħna xorta għadna kmandati mill-ġibdiet primordjali tagħna. Nimmanifestawhom forsi b'modi differenti. Imma l-ġibdiet primordjali għadhom kollha hemm. U forsi mhux daqshekk differenti naħseb jien. Ma naħsibx li għandna differenti, aħna l-istessu. Ma naħsibx li sparixxew daw il-mod kif nimmanifestaw inbidel taf. Ma nimmaġinax pereżempju li s-sess fi żmienna huwa differenti ħafna mis-sess fi żmien il-ħaġar pereżempju. Nimmaġina li fil-każ tas-sess naħseb li kien hemm xi differenzi, però mhux kollha naħseb ċerti funzjonijiet primordjali li għad l-istess għadhom l-istess, imma naħseb li minħabba li tul il-millenja is-sess sar mhux monetized il-kelma, sar commodity u sar esploitat u użat kemm il-reliġjon bħala mezz ta' kontroll, kemm mill-istat biex tkun tista' torganizza l-soċjetajiet f'units li garantixxu l-soċjetà tibqa' flimkien li jkollok stabilità ekonomika li jkollok biżejjed soldati biex imorru jiġildu l-gwerra li għandek bżonn. Allura ddeċidew li l-family unit hija komda u li għandu jkollok is-sess contained within that family unit. Allura il-mod kif inħarsu li is-sess għandna sar iktar
commodified naħseb, għal-kelma, ma jista' jkun li qed nuża l-kelma ħażina. Jien aktar tinkwetani l-istess sar. Imma ma tilef ħafna mill-fatt li sa ġibni ħċib kif tajt. Sar aċċessibbli u sar. Aċċessibbli wis ukoll, jista' jkun ukoll. Kummerċjalizzat. Imma xorta kif taqbad tajt, is-subtext simma għadhom l-istess. Xorta ta' għandek fejn jidħol is-sess, għandek l-ajra, kienet naħseb kienet mekkanizmu primordiali, taf, for the survival, parti minn survival of the fittest, tu li jiena for the survival of the species, li jiena I need to protect my mate, to protect my brood, you know? Għana sab dik għadha jemmu. Plus l-ajra, plus li aħna territorjali. L-iktar individu b'saħħtu he attracts the best mates, you know, daw kollha dom hemmu. And we still attach xi forma ta' currency to these things, u naħseb li kollox kważi l-istess għadu hemm ta' fl-affarijiet. Grazzi tal-li qed isegwu din it-taħdida, infakkarkom li ovvjament jiena rakkomanda li intom tappoġġjaw l-azzjendi li appoġġjaw dan il-podcast u dawn huma Derek Meats, Hungry Hippie, il-Browns, l-Apex Media, il-Kutriko, l-Cabs li l-om mana mill-Bidunet. Vini a Capriccio ta' Brahms li jisupplixuna wkoll b'dan il-naqa ta' Jericho Hello li huwa parti mill-linja Los Distillery li għandhom għatta whiskies vera tajbin ma' Jericho favoriti. Grazzi wkoll il-Teatru Malta li qed itellaw dik is-siġra f'nofs ta' triq l-Stretta u l-Garmin li nerġa' nfakkarkom fit-18 ta' Ġunju li tiġi Father's Day ta' bekk niftakar. Jum il-missier. Ħajkollhom din tellija fejn tkunu tliet parteċipanti, wieħed jom li ħor jiġri u li ħor jaqdaf bir-rota, u l-kompetizzjoni tkun speċa meta taqqat il-ħinijiet kollettivament ta' daw tliet parteċipanti min jiġi l-ewwel speċa fejn klassifika. Għal daqstant tingħataw ukoll a generous goodie bag. Yeah, it's a fantastic event u jinsan kun hemm. Ħolqa grazzi wkoll lil Maypole ta' sour bread li qed titini ħafna karboidrati li qed nieħu gost ħafna bihom. Tlaqna lura taħdid ejja bil-ħaq. You like me, you really, really like me. Għalita Sally Fields fin-1985 meta aċċettat l-Oscar għallima wirja. One eternity later. U it-tweġiba hija Sally Fields rebħet l-Oscar għal Places in the Heart, 1985. Si? Oui. Għartlana. Il-bdida ma lekk ġobni, għax il-bdida għandu ħafna dimensjonijiet u qatt ma tkun taf ma li se tinteraġixxi. Issa inti l-individwu li ħajara dik is-siġra f'nofs ta' triq. Dan ġib il-baggage tiegħu. Dan qed jgħix jew jesperjenza il-gideb tiegħu jew tagħha. U aħna qed nisperaw li qed inħallu biżejjed spazju għal dak li jkun li b'xi mod jew ieħor ipoġġi lilu nnifsu biex ikompli il-kwadru li aħna timpinġu fl-imkien. F'dak il-livell. U għatu kolli li hemm esperienza sensorjali. Ija, mela, dina għana darba konna tellajna produzzjoni jisima l-Ospizio li għat nsammija raġuni sanajt għalfej. That was a proper site-specific piece. Ġifiri, l-istoria imbniet madwar is-sajt li konnet nużaw. Nużajna l-Ospizio li kien l-ewwel sptar tal-moħħ wieħed mill-eqdem
fil-Mediterran fil-fatt li kien imbeda minn żmien Manuel de Villena. Fil-fatt l-istorja tagħna tal-ospizjo ħadniha mill-istejjer tal-post. Minn nies li jeżistew hemm minn affarijiet li ġraw f'dak il-post, jew f'karattri li ħadmu f'dak il-post, jew missew ma' dak il-post. Di li ħadd nagħmlu issa, it's not a site-specific piece, hija bħall-ospizjo imma għax hemm biċċiet minnha li huma promenad fejn l-udjenza se timxi minn post għal ieħor. Se nkunu qed naħdmu l-Mcast, Pawla, u għalkemm għandek il-parti l-kbira fejn l-udjenza hija seated, xort għandek dan il-lob vera sabiħ pereżempju bejn marching band u l-udjenza. L-udjenza timxi. Xort għandek il-lob vera sabiħ fejn l-azzjoni ġili qed tiġri ma' wiċċek eżattu tmismaħħa u ġili qed tiġri l-bot minnek. Jew ġieli jiġri xi ħaġa fejn tikollok id-dur f'daqqa u tara xi ħaġa li tiġri warajk, pereżempju. Allura taħdem differenti minn biċċa li taħdem fit-teatru. Daw huma kollha affarijiet elementi li kellna fl-ospizjo li m'għandniex f'di, because it's not a site li għandna f'di, even though it's not a site-specific piece, but it still respects the rules of outdoor theatre. Meta taħdem f'teatru qiegħed bil-qiegħda tara l-istampa fix quddiemek frame, jisek tara television kważi. F'din mhux hekk. Tridimensjonali. F'din hija. Hemm il-mużika, hemm l-irwejjaħ, qiegħed barra, hemm il-ħsejjes ta' barra, hemm is-siġar li hemm barra. Kollox sensazzjoni hija enhanced. Taf? Tina naqa ta' reklam, tipo meta minn fejn ħajġibu l-biljetti. Mela, se niftħu fis-16 ta' Ġunju. Isma bil ħajja poster, sekonda. Kien hemm xi żball loġistiku u apparentement jien għatlek A3 ma mhux A3 da. Imma jien laqalu li qed sewwa. Imma għandi poster, itfal kamera. Tinkutax mhux fuq wiċċi, ħanaħbuh. Min id-diżinja għali? Seb Tantibullo. Seb Bużgur. Sabiħ, ħafna. Alright, qed inkwadrani. Alright, mela, għajdilna naqa' Pawl. Mela, se niftu fis-16 ta' Ġunju. Naħseb għalissa ħabru biex xi disa rappreżentazzjoni. Nħoss li qed taqra minn fuq il-poster. Minn is-ser żball ħabru disa għax. Dini għal produzzjoni ta' Teatru Malta, flimkien mal-Arts Festival, u jekk minn is-sejjer żball di għal l-ewwel darba l-premier tal-Arts Festival, we're opening the Arts Festival għanna biħadi. L-ewwel darba li se jsir mhux il-belt. ġaħna nħorġu mill-belt, ġank il-premier, l-opening tal-Arts Festival din id-darba mhux se jkun il-belt, se jsir Pawla. Ankax il-festivals Malta, mux festival Teatru Malta, resqu l-uffiċi tagħhom ġewwa l-Mcast. Tagħhom issa qegħdin l-Mcast. Għandek kollaborazzjoni bejn Teatru Malta u l-Arts Festival li mingħajrhom mingħajr support tagħhom di żgur ma setax issir għax hija produzzjoni kbira. U Theatre Anon. U hemm l-elementi kollha li tistenna an outdoor theatre piece fis-sajf, fil-għaxija. So it's going to be fun, we want it to be fun, and theatre has to be fun. Kif kont qed ngħid l-ewwel anke meta bħala attur tkun qed tagħmel biċċa xogħol traċedja, it's sort għandek il-pjaċir u l-gost ta' dak il-mument li qed tgħix mument of a heightened emotion. F'din ma noqtlu l-ħadd, it's a fun piece. Jikteb Manuel Mifsud. Il-kitba ta' Manuel Mifsud. Il-skor kollu huwa ta' Albert Garcia, kompożitur kapaċissimu, bravissimu, ħdimna ħafna miegħu, għamilna per eżempju l-aħħar produzzjoni li għamilna Little Prince. Il-mużika kienet ta' Albert ukoll. Għamil mużika ta' Agamemnon, kif ħafna produzzjonijiet tagħna, Albert Garcia, l-iskor huwa kollu tiegħu. Hemm anki ħafna momenti fejn l-atturi stess idoqqu
ħafna minna maħnix, mużiċisti, imma Albert qed jara kif jagħmel biex jgħinna noħorġu ħoss. Sura ta' nies. Nies bħal Albert u Emanuel ikunu wkoll preżenti fil-waqt rehearsals? Albert ikun hemm għal kull rehearsal, għax il-mod kif naħdmu mal-mużiċisti aħna fil-każ ta' Manuel hemm żewġ modi ta' kif taħdem mawtur. Meta konna naħdmu mal-Wildworks u mal-Niħajs, l-awtur kien ikun magħna u jikteb waqt li qed taħdem. Kapaċi timprovvizza xi ħaġa, jislet xi biċċiet, u mbagħad minn hemm jibni xena. Forsi jżid il-klimu, jew jiġi lura għada jgħidlek il-bira inti għattu daw is-sentenzi, tistgħu terġgħu tippruvawha u tippruvaw taslu għal din il-frażi li tajtkom jien. Per eżempju, hemm ħafna modi differenti, dan wieħed minn ħafna. Però fil-każ ta' Emanuel kitab il-poeżija ta' jenna. Però ħdimna miegħu u tkellimna miegħu, ġifieri ma tanix poeżija lesta, tana biċċa, ħdimna, rġajna tkellimna miegħu, tana biċċa oħra, mbagħad għadnilu għandna bżonn kitab xi biċċi toħra. Manuel, taf x'ħsibna għadna kieku forsi kien dialogu dan ukoll. Però ma kienx preżenti fir-rehearsals. Fil-każ ta' Albert jara x-xogħol, jara ir-rehearsals u flokket jaħdemu bil-vuċi tiegħu u billi jimxi, qed jaħdem b'kitarra, qed jaħdem b'pjano, qed jaħdem bl-accordion. U nirrispondu lil xulxin, ara hemmhekk ukoll għandek dialogu ħaj. Tiġġamjaw intom pratikament. It's like it's always a jam session. That's what we do. That's what we jam. Imma mbagħad at a certain point in time, that jam jieħu forma. To block you. Exactly. Takes a look and becomes a song. Yes, it becomes a song. Fil-fatt kurjuż għax ovvjament jien peress li ġej minn ċertu sfond mużikali waqt li qed naqra. Qed ngħid min jaf jimdejt inti ovvjament ir-ritmu tiegħi li ovvjament huwa biex ma kurjuż biex nara l-interpretazzjoni ta'kom xiri. Mela, qed nerġa' nirrikapitulaw. Fis-16 ta' Ġunju, il-16 ta' Ġunju. Biljetti online naħseb hemm il-link, għax nafx il-link. Fuq Shows Happening qegħdin. Shows happening, fuq Shows Happening. Grazzi. Grazzi ħafna. Fuq Shows Happening. Kontenta xin l-istess tal-ek. Jew jekk titlu fil-website ta' Teatru Malta, ċert li ssibu link ukoll għal-biljetti. L-udjenza peress li udjenza li tiċċaqla u hija għalkemm qed naħdmu barrija biċċa xogħol pjuttost intima. Ikkapjajnija għal 200, ġifieri mhux se m'hemmx ħafna biljetti, kemm hemm ċerta ammont ta' rappreżentazzjonijiet. Għalkemm hemm ċertu ammont ta' performances, imma l-udjenza hija 200, ġifieri fis-sens mhux qegħdin il-Manuel fejn dallu 600 ruħ, taf every night, 200 ruħ biss. U għalkemm ma nistax ngħid minn issa ir-riżultat se jkun għax għadna f'dak il-perjodu riskjus li tkellimna fuq fil-bidu. Jiena kważi perswas li kull minn se jiġi se jieħu gost. ħafna. Tidher li qed tuħu gost ħafna, Jiena qed nieħu pjaċir immezzna. Tibni għad il-biċċa tax-xogħol. Qed nitqu ħafna qed nieħdu pjaċir. Anki għax aħna issa kollha veterani, for want of a better word, kollha jew kważi ħanarqu 60 jew għalaqna 60 taf aħna kbar. U għed nieħdu gost ħafna naħdmu ma' grupp żgħar li għandhom enerġija li jqelbu d-dinja. Għandhom ħafna talent. L-effett tal-età fuq x'kien issa? L-ġieħ fl-irkub tiegħi, l-ġieħ fl-ekisi, l-istamina li ma ċandi, l-istamina li kelli qabel. Minkejja li inti pjuttost nidem atletiku. Ija ma nafx xartrita, ma nafx għandi, ma l-ġieħ. Insa l-ġieħ. L-istamina u kun li hija. L-istamina ħabba sigaretti.
Però għandkom tom ħafna Ejju, għaddi, l-berat li ma dex tom daqshekk regolarment. Jiena konnom kuljum. Ma jissu xi sena u nofsilu. Nasab għabba l-Covid kienet. Waqft u marġajġ bdejt, pero issa luckily u koll li Pierre u Charlotte u Liliana għet jomu ħafna u koll. Allora nafu li xin nispiċċaw di, se nerġaw nibdew nomu kuljum. U jkun għadu s-sajf, għallu nkun nistaw nomu l-bahar. Jek istipru għafet. Għafet, soldu fejtom? Fi xitwa nom ġowa, jinġo heated pool. Lejna allerġiku għal-kesħa. Fi s-sajf, għaw fi xitwa ma nomx il-bahar. U għem waqaft, meta waqaft fi xitwa. Fejt mur, għaw heated pools gbar bizzej. Ma, sfortunatament tal-gvern għaw ta' għali għalqet. Sewa. Ma nafx għalfej għalqet, imma għalqet. Jena mur innaxxar il-UE. Piscina kbira bizzej biex kun tista' tagħmel labs. It's a 25 meter pool. Sfortunatament tal-roq l-istess l-oħra tal-gvern, tal-università, whatever, mhux qed jaċċettaw membership. Xina nipreferi kikun nista' mmur nomem. Ma dik fuq barra le qiegħda ta' Ma heated. Jiena kont imur nomem fil-5 u nofs ta' filgħodu, kont Agost. Ma mux qed jgħidu. Ġifieri mhux qed jaċċettaw member. Ma nistax insir member, jgħidlek le ma tistax ma ħanix naċċettaw member. Ma x'inhu l-kriterja li ssir member? Jiena naħseb li jew għandhom wisq membri, jew qed tintuża ħafna mill-clubs. Clubs ta' water polo, clubs ta' triathlon, clubs ta' whatever. Li ħasra, jiena nħoss li ikun ta' benefiċċju kbir ħafna għal dan il-pajjiż kieku law misir parti minn dak li namlu kuljum, unħoss li fl-iskejjel għanna sibu mod kif ikun għaw tant pisċini u tant opportunità li t-tfal toħodhom jomu kuljum. Għax il-benefiċċju għas-saħħa huwa inkredibbli. Inkredibbli. U aħna tista' tespandi naqra fuq għadi x'tib ta' benefiċċji ħadd inti fiżikament jien niftakar darba ma tiftakar marna fuq il-horn blower. U f'daqqa waħda dal-ostra tipo qatt ma konna rajn nibżaqu barra, ninżal flok mennu nara l-Michael Phelps ostja, mhux biċċajt, kulħadd l-irġiel kollha. Lalla Pawlu, ħabba Pawlu, six-pack jibda minn hawnhekk, bistejda. Ne ma badux hemm dak, imma intlaqt naqra, imma għajri s-saħħa fizika naħseb anke dimensjoni. Li għandek l-lawm jiena affaxxinani daqshekk għal diversi raġunijiet. Waħda, inti għal dak il-ħin li tkun qedhom ma dakx qiegħed tiġġieled kontra l-gravità. Għax l-ilma iwiznek, bħal pari dej, qed iwiznek, iżommok. Speċjalment l-ilma baħar, il-melħ. Biex tom tajjeb bil-fors li inti tkun in control tal-breathing. U n-nifsi huwa importanti ħafna. Għanet tuħu nifsijiet, qed tuħu l-arja kemm għandek bżonn tieħu, qed tuża l-arja u żomma kemm għandek bżonn iżomma u tonfuħ għal-barra bil-mod, qed tuża, qed tespandi l-lungs, taf? Qed tistreċċja li kollu għandek stretches vera sbieħ, u qed tuża kważi l-muskoli kollha għandek it-twists biex tom sew titwist jekk tagħmel il-freestyle. U qed timbotta, qed tiġbed, qed tuża l-muskulatura kollha, l-upper body kollu, jekk tuża saqajk tista' tużhom ukoll tista' tuża saqajk biss. Imma jekk tagħmel freestyle 90% upper body. Qed tuża l-muskulatura kollha, kollha. Minajr ma tweġġa u tagħmel iżid ir-reżistenza enta x'l-ilma jekk jiena niċċaqlaq bil-mod fl-ilma. Fil-fatt għalhekk jużaw ħafna l-rehabilitation u therapy, jekk jiena niċċaqlaq bil-mod fl-ilma, l-ilma tjagħmel ix-xogħol because it's supporting you. Ma mbagħad iktar ma naġġel, iktar tinżid ir-reżistenza. Ġifiek non fast jien. L-ilma mbagħad irid naħdem kontriha għax nimbuttaħ jew irid niġbdu. Ta? U low impact ħafna. Low impact. Low impact. Għalli attività li nista' tibqa' tagħmilha sa meta tmutu. U ma nafx għalfej, ma ntuħx daqshekk importanza. Mbagħad hemm ukoll l-element meditattiv. Fu l-element meditattiv, għax inti qed tirrepeti l-istess ħaġa, isa mantra. Taf?
qed tuħu nifs every 3 strokes, every 5, dejjem odd. Xejka tuħu nifs. Taf? Ġiri kif, ġiri 1, 2. Iġi- Wiċċek fl-ilma, għola. Għet wiċċek fl-ilma, ma meta ħatu n-nifs, ħat jgħalpin on 3, bat għamilt t-tini stroke, un-bat, ma t-telet wahda ħat n-nifs minnem. Biex darba ħat nifs naħa, un darba ħat nifs naħa l-oħra. Mux dejjem tuħu nifs on the right, jew dejjem tuħu nifs on the left. Isma ħabib tiegħi naf li għandek fejt mur, però jekk tippermettili Eħe. nixtieq naqbad il-bera spjegajt li xi ħaġa li ġallet naħseb u hija ta' interess u ma naf xejn dwarha fil-verità, speċa ir-relazzjoni bejn it-teatru u d-demokrazija. Istess mod meta spjegajt li inti bdejt nifhem iktar għal fejn tista' jkun, però anke l-oriġni tat-teatru u l-oriġni tad-demokratija jisibu l-ewl tagħhom fl-istess territorju u kważi fl-istess epoka. Fl-istess epoka, l-Greċja, qabel it-teatru, inti kellek id-demagogues. Għadhom jeżistu d-demagogues, imma dak iż-żmien qabel kellek it-teatru, inti kellek bniedem wieħed qed ikellem lill-udjenza. Jien qed impoġġi li l-nifsi situazzjoni li jiena nifhem iżjed minnek and I'm talking at you. U għet naqralek din il-poezija, għet najdlek din l-istoria, whatever, imma għet intik il-perspettiva tijaj. Għallina għet impoġġi li fuq status għawa minn tijak. Meta beda t-teatru, il-differenza l-kbira kienet di, u għalek hemmhekk bdiet id-demokrazija. Meta inti qed tippreżenta flok karattru wieħed, qed tippreżenta żewġ karattri, u qed tippreżenta żewġ points of view differenti, and conflict, f'daw bejnietom ma jaqblux, inti qed tikkrea l-opportunità l-udjenza, u din hija importanti x'inkella ma jkollokx teatru jekk m'għandekx di. Qed tikkrea l-opportunità l-udjenza li tevalwa iż-żewġ pożizzjonijiet differenti. U tasal għal konklużjonijiet tagħhom. Tista' taqbel ma' wieħed, tista' taqbel ma' ieħor, tista' ma taqbilx ma' tnejn, tista' taqbel biċċa ma' wieħed, biċċa ma' ieħor. U dik hija importanti. U hija importanti ħafna għal żminijiet li qegħdin ngħixu fihom illum għax jiena nħoss li iktar ma jgħaddi żmien iktar qed nitażnu u iktar qed kważi naċċetta kważi nistennew li nkunu spoon fed li ma naħsbux. But we need to think, we need to have as wide as possible a perspective. We need to consider as many different scenarios as possible. U mux l-affarijiet ninterpretawhom, you know. Għafna għabben kunu reductionist ħafna. Reductionist dejjem, fil-sens, anki jienet nkun reductionist, ovvjament jena. Nagħti l-opinjoni tiegħi minn dak li naf jien. Ma nistax nagħti l-opinjoni tiegħi minn dak li naf jien u li taf int u li taf int u li taf int. Jiena li naf jien naf jien. U dik hija d-demokrazija. U l-bias tiegħi ħantik, imma għall-inqas it-teatru qed joffrek il-possibilità li inti tevalwa pożizzjonijiet differenti u tasal għal konklużjoni tiegħek. As opposed to an autocracy li he's talking at you u jgħidlek inti suppost temmen. What your beliefs should be. What is right and wrong. Right and wrong. Right and wrong. Hija komplessa ħafna. U dik hija importanti, jiena nemmen li ma tistax tifret lit-teatru mid-demokrazija. ċertament mhux mill-istorja. Għax daw ġraw fl-imkien. Timmorru lura tal-Greċja antika mill-istorja. U naħseb li jkun hemm deficit kbir f'soċjetà meta ma jibqax teatru jew teatru jsir biss tiżjin. Naf li speċa anke ċertu temi politiċi dak iż-żmien ġew esplorati b'mod li qatt ma ġew esplorati qabel.
U jien dit vera ta' affaxxinani l-affarijiet kif jibdew, anke pereżu kif beda l-hip, ma kien hemm xejn u beda hemm il-hip hop. U imma f'dan il-każ ma kien hemm xejn u kien hemm il-filosofija, ma kien hemm xejn u kien hemm il-teatru, ma kien hemm xejn kien il-politika. U meta f'dak il-vakum bdew joħorġu b'ċertu idejat, pereżempju hemm line di dejjem nġibba ħażina u l-isem tal-play Antigone. Jo Antigone. Antigone. Bil-Malti ma Antigone naħseb bil-Malti ma Antigone. Fej jingħad a state for one man is no state at all. Meta tikkunsidra l dik ħaġa ngħadet 400 BC 400 BC li daw fehmu xi ħadd fehem li inti meta tkun l-alfa bħala ma jkunu x-xadini u titla fuq net tal-quċċata tal-ġerarkija, fil-fatt krejon mbagħad isaqsih speċa jiena qiegħed hawn fuq għalija jew għan-nies. Sekonda waħda, speċa ġi vera dillema. Illum il-ġurnata tweġiba ta' kulħadd hija le inti mexxejja fuq. U di parti mill-gidba naħseb. Ngħidu le il-mexxej li qiegħed hemm fuq qiegħed hemmhekk għan-nies. Però mbagħad fl-istess ħin ħafna minn nies li telgħu hemm fuq ma kinux qegħdin hemmhekk għan-nies, kienu qegħdin hemmhekk għalihom infushom. Jew ftit mitnej. Li inti tkun fil-quċċata tal-ġerarkija soċjali hija xi ħaġa komplessa immens. Però il-fatt li kienu qed jistaqsu daw il-mistoqsijiet ta' isma' re għandu tipo jkun tirann, jew għandu jkun xi ħadd demokratiku li qed jigverna l kulħadd. Biex ta' l-fatt li f'daqqa waħda daw l-affarijiet qed jingħadu fil-pubbliku xi qed jesprimihom b'mod daqshekk mirqum ċaru konċis, żgur li bidlet l-istorja tad-dinja għal dejjem u għadhom mistoqsijiet pertinenti għallum. Tista' tistaqsija fuq dak li ġara dal-aħħar f'pajjiżna, tista' tistaqsija fuq Donald Trump. Biex hija ma nafx jaffaxxinawni kif ikun hemm daw il-mumenti ta' tidwil tal-bniedem li minn hemmhekk imbagħad tal-umanità tibda tbiddel ir-rotta. Inti tħoss li it-teatru Malta jew l-komunità teatrali Maltija qiegħda tagħmel xogħla fil-ħarsien tad-demokrazija? Taf li qasna fuq wieġiba għax ma narax kollox, nara ħafna xogħol, jien ħafna teatru. Però li nista' ngħidu li qed jitla' ħafna xogħol eċitanti, ħafna xogħol tajjeb ħafna. Tista' tina ftit referenzi L-aħħar xogħol li kont fiha ma kienx ta' teatru għandna nħoss nista' nitkellem fuq b'ċerta ammont objettività hija Lupunaġa. Ta' Simon. Li kienet nasab biċċa xogħol validissima. Kidba ta' Simon ukoll. Mort nara biċċa xogħol riċenti wkoll ta' Malcolm Gallia. Li on the surface kienet a simple fairy tale bejn żewġ atturi, żewġ karattri. Fuq dan il-karattru li jgħix f'din il-post fej jisewu l-pup jindifnu jew jitħallew il-pup imkisra. U fej jkun hemm din il-leġenda li jekk jisewu l-qampina tinqatalu l-ikbar xewqa tiegħu. L-ikbar xewqa tiegħu kienet li isib lill-maħbuba tiegħu. U titlaq minn hemm il-premessa, imma l-istess kien biċċa xogħol eċitantissima, sabiħ ammen. Xogħol immirata tfal jew? Le. L-istess live music, żewġ atturi biss, imma kienet biċċa xogħol mesmerizing. Hemm ħafna xogħol qed jitla' ħafna xogħol eċitanti,
Taf? Jina il-ħasra u din naħseb ikolli ngħidha meta nitkellem fuq it-teatru. Jien niftakar meta bdejna Theater Anon, kien hemm ħafna gruppi jaħdmu bħal tagħna, bħal Theater Anon u bħal Du, pereżempju. Dawn minħabba il-funding structures preżenti li huma ħaġa tajba, u nixtieq ngħidha mhux qed ngħid li l-funding structures għandhom jitneħħew b'xi ħalla. Però l-gruppi spiċċaw. Aħna konna niddependu more or less fuq il-fatt li aħna kellna spazju fejn naħdmu li konna nixxerjaw ma' gruppi oħra, dak iż-żmien kien ħafna gruppi. Li kellek dak iż-żmien. Meta għandek grupp kif kien tagħna, pereżempju, u għamilna l-ewwel produzzjoni Candid kien dak iż-żmien. Li naħseb li tellajni għax 1991, għalkemm konna bdejna ftit qabel. Inti tista' tibda tkejjel il-progress tiegħek mill-ewwel produzzjoni għat-tieni waħda, għat-tielet waħda, taf, minn produzzjoni għall-oħra. Inti titgħallem mill-iżbalji tiegħek, inti ovvjament aħna konna mmorru nagħmlu workshops barra u Malta, wherever, taf, qed taħdem ma' nies differenti, you're bringing new ideas into the group, però baqa' l-istess grupp jaħdem flimkien. Ara kbirna flimkien f'dan il-vjaġġ ta' 30 sena li għamilna. Whereas meta titkellem fuq the individual freelancer u dejjem għandek these disparate groups coming together for a project, dan il-proċess diffiċli jsir għax m'għandekx gruppi li baqgħu flimkien. Allura nixtieq li b'xi mod jew ieħor insibu mod kif nindirizzaw għadi u nagħmluha possibbli. Għal groups li jinaqdu, groups ġodda, ta' atturi. We allow them to fail, because it's very important, you know. But we give them, we somehow or other create a safe space for them to work, where they can fail, where they can risk, where they can try things. U naħseb li mbagħad bil-mod il-mod minn produzzjoni għall-oħra se naraw differenza kbira fil-xena lokali. Xewqa tiegħek hija dik li gruppi li jisbuhom tajjeb qed jikkooperaw ma' qed jaħdmu ma' xulxin. Li nħajru nies jingħaqdu fi gruppi u jibdew il-gruppi, għax gruppi kważi spiċċaw kważi kollha. Aħna biss l-MITP naħseb konna xi 10 gruppi naħdmu. Li ħafna minnhom m'għadhomx jeżistu llum. Xi wassal imma għal-kumpanija tendenza? Xi twassal għal din it-tendenza li l-gruppi issa saru jishom iktar individwi atomizzati li ħafna raġunijiet, il-raġuni primarja, issa fil-fatt għadhom kemm ħabru xi font ġdid tal-ispazji. U din naħseb il will go a long way to address this. Jekk inti m'għandek spazju fejn tagħdem, ma jistax ikollok grupp. Aħna we came into being għax dak iż-żmien kien hemm l-MITP li issa sar il-VCT. Dak iż-żmien il-gruppi kollha li konna naħdmu hemm kellna ċavetta, konna rinġaw timetables bejnietna. It was pretty run down, but we made it work somehow. So once you have a space, you make it possible to have a group. Ara kieku ikollok grupp ta' atturi li jiddeċidu isma' għax ma nibdewx naħdmu fl-imkien. You know? Tamnu What's in the Name Theater, qed jaħdmu ħafna fl-imkien. U dejjem l-istess atturi, dik hija importanti ħafna. Mhux li ma jkollokx, għax mhux qed ngħid taġifi li individwu ma jimpruvi għax jekk ma jaħdimx ma' grupp, pereżempju bħal Malcolm li semmejt l-ewwel. Taf, Malcolm li jikteb snin issa u tinduna li dan impruvi ħafna mill-production għall-oħra. Però hemm differenza bejn grupp u club. Taf, club għandek il-komitat li qabba d-direttur, mbagħad jagħmlu auditions, daħlu grupp ta' atturi, and every performance, every production is a completely different story with a different group of people. With a group, it doesn't work like that. You have a group of people who are together to make theater together. And that is very important. U dik li fnija. Jew tilfet ħafna. U nixtieq nara aktar gruppi. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant
il-Maypole. L-akbar kollaborazzjoni tas sena għal Teatru Malta ma' Teatru Anon, dik is-siġra f'nofs ta' triq, direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli, kidba ta' Manuel Mifsud, teatru jimxi fit-triq li ma jaf biha ħadd. Mis-16 sa' 26 ta' Ġunju ġewwa l-Emkas Paola, biljetti minn teatrumalta.org.mt. U fuq dik ix-xewqa ħanaddu sal-aħħar parti ta' din it-taħdita. Sewa, li hija l-parti li aħna nsejħula l-patruni jistaqsu, sewa, fejn Patreons li jafu li inti ġejt biex ta' ġejt fostna batulna għat ta' mistoqsijiet. Għajr u koll dawk il-patrun li kunu jafu li ġej għaw daw il-patrun li għedin għawek li u koll għandhom xi mistoqsijiet għalik. Mela, infakarkom il-patruni jistaqsu midġuba lilkom il-ħbibtana tal-Maypole partikolarment mis-sourdough li insomma sa smajtu ngħid kemm il-darba hija il-ħobża preferita tiegħi u anka ta' chips, il-bobo, il-tifla tiegħi. Partikolarment għax tajba imma iktar minn hekk għalija personali ma x'għandha low GI. Allura ma tnefħekx, tista' tikol minna mhux wara tħossok li għandek bżonn tmur tagħmel sija fuq is-sufan, u għandha ħafna minn daw il-vantaġġi. Menti meta jkollok low GI index ġifieri ma tellalekx l-insulina. Jiġifieri anke jekk inti qed tipprova tħares il-fatt li forsi ma tixtieqx iktar quddiem f'ħajtek kollok id-diabete, sour bread jew sourdough hija għażla iktar għaqlija, apparti li sir ħafna u ħafna tomijiet differenti delizzjużi, preferit jien nħobb iktar waħda bażika naqa' żejt u nifqa' ħobża. One at a time, please. Jien ukoll carb junkie. Ma tidirx istija. Genetics, genes, ma nafx. Insomma, anke l-fatt li kontom ħafna. Qed tagħmel xi tip ta' atleċiżmu issa? Niprova nagħmel stretch kultant, però ovvjament għandek l-istress tal-production, għal di tal-limt nuża l-istilts ukoll. Qed nadem fuq l-istilts. U fihom naqra. Ta' 59 tal-limt titla' fuq l-istilts. Perikoluża l-affari? Hija perikoluża li tkun fuq l-istilts? Jiena tinfotti għax għandi. Imma għax il-karattru hekk, mhux għax biex infotti, imma jien għandi għall-inqas il-benefiċċju li nuża l-krozzi. Krozzi fuq l-istilts. Taf, għamilt krozzi apposta. Kif titla' fuqhom l-istilts? Bil-qeda fuq scaffolding, nilbishom. Fil-bidu kont nkun imwerwer, sakemm tagħti dak l-iskostu titla'. Mista jisniet irrabbi ftit konfidenza. Minti mdorri fil-rock climbing ukoll li għandek. Ejja ma differenti, climbing għandek il-ħabel u jipproteġġik taf li jiġri xiġri. Tinqala u bqajt imdendel. Imma da jekk għandek it-tul tiegħi plus daqshekk hu. Taf kemm jidher oli. Taqal wiċċek. Jidher li ġili rajt ritratti tiegħek fuq xi rota ġganteska jista' jkun. Le, ta' Le? Le, inkont ma tirt bil-ġwina fil. U dik għandha footage tagħha? Ej, għandkom. Isma' il-ħata dik ta' A very old man with enormous wings. That's the one. Jekk issib l-aħħar biċċa tagħha mill-biċċa fejn qed intir. Qed niġri fuq il-ħajt fuq il-bastion wall tal-Birgu. U di tfit qabel. Preċedi, ġejjin. X'taħseb qabel jew wara? Ftit wara u ftit wara. Wara tiġri saħalluha. Ammi. Mara. Qed niġri fuq il-ħajt tas-sur tal-Birgu dan. Mbagħad wintir minn Tower Crane. Minn Tower Crane. Kemm il-solar? Tower Crane, u kien fuq bini oli, dak il-bini l-ġdid li għamil Birgu, għandek il-Tower Crane, plus l-oli ma nafx. L-bini l-ġdid għet najdu? Għanna konna l-Birgu, il-fossa mis fej għajduru, fej għandek il-regatta club tal-Birgu.
Hemmhekk ma tellax dak l-iżviluppi ġdid dak. Sant'Angelo jismu dak. Dawk dak iż-żmien kienu għadhom qed jinbnew. Allura fuqhom kien hemm dan it-tower crane. U aħna la kien hemm saqsejna l-permess biex. Kienet tal-biża l-affari? Le tidra ta' fejn għandek ganċ fih daqs rasi x'jista' jiġri. Hija eżeleranti? Ejja. Hija eżeleranti. Kull darba tibqa' eżeleranti? Kull darba tibqa' eżeleranti u dina kienet ġennata wkoll dak iż-żmien ir-regoli ta' health and safety ma kinux daqshekk. Kif taqbad tajt, rigorużi. U kienet ġennata li niġri fuq is-sur mingħajr protection b'dawk il-ġwienaħ, kienet ġennata li nitla' bil-wifqa fuq is-sur. Insomma, dak is-sur qed tiġri mingħajr il-ganċ li bil-ganċ. Mingħajr il-ganċ. Dik il-ġennata stja. Anki l-fatt li titla' bil-wifqa jinfetħu dawk il-ġwienet. Minnu għadni r-riħ, kważi tefani għal-isfel. Kienet ġennata dik, imma the actual flying bil-crane, that was okay. X'kienet is-sekwenza titlaq tiġri? Ma jiena, l-ewwel kont inkun squatting u qed nattili lin-nifsi bil-ġwiena. Mbagħad bil-wifqa u l-ġwiena jinfetħu, da ġwiena kbar ħafna. U l-ġwiena iperpru fil-real ftit. U kien għamil niftakar il-Budaj jikanta u xi ħadd tidoq il-Japanese flute dak il-ħin. Mbagħad kont nitlaq niġri fuq is-sur. Issa l-idea kienet u dik kienet l-illużjoni li jiena bist u tirt. Ma fil-fatt li kien jiġri f'dak il-ftit sekondi, f'dak il-ftit momenti inkelli harness u kienu jqabdu li il-ganċ unti. Ma kienet one motion jew kont istaħba x'impjeg il-moment. Kien hemm dan moment fejn istaħba l-ftit Mbagħad imma għandek it-tricks tat-teatru li speċta li intik xift għattejt xi ħaġa għall-mument. Tfajt the focus of the audience onto something else for a moment. Mbagħad bil-follow spot xalt biss il-figura li qed ittira. Allura inti qed tara biss jisparixxi kollox, il-crane ma tarax. Il-katina ma tarajix tal-crane, inti tara biss il-figura it-tira, għax bil-follow spot qed tixallila biss. Wow. Ok, mela, il-mistoqsija, nibdew għax xorta jgħat il-patruni jistaqsu, bdejt il-saqsija għanna spiex. Mela, il-patruni jistaqsu, l-ewwel mistoqsija li jidir li hija stqarri aktar minn mistoqsija ġeja minn Kenneth Cremona u jgħid m'għandix mistoqsija kelli raġun. Kemm nixtieq inwassal l-ammirazzjoni lejh għall-versatilità li għandu bħala attur. Podcast kbir ħajkun dan. Siħlew. Grazzi Kenneth. Mela, issa mistoqsija ovvja tiegħi ta' Sean Fenek ta' xor twil. Dak. Mela bħali. Ġili kellek xor twil? Ejja. Meta kont fl-epoka rock kont. Ejja. Ma mbagħad beda jaqa' u għattina jew se nagħmel ħajti kollha nipprova. Għattaħjar naqbatu naqtala rasa s-sadi u għaxxartu. Għax naf kif jien. Kif xeta kellek meta beda jaqalek inti? Kont għad niżar ħafna ta' 20s. 20s? Kienet diffiċli l-fat li bniet jgħalek jew? Il-fat li qbattu d-deċidejt u tajt il-rasa ma kienieċ, pero jina nafni. Kiku bqajt nġilet maħħa. It would have been a losing battle. U kienet id-depressani. Probably kont nibqa depressed fuq għasallu. Ġviri. Tittaċċettom, ċerti għaffajt tittaċċettom. While fight. Kellek l-erf li taċċetta dak li ma tistax biddel. Ma tistax biddel, Għalkemm dal-aħħar ħafna uħut ta' timorru lej Turkija. L-aħħar ġilrejt ritratti ta' l-ermal ta' jew ma nafx l-aeroplan ġej lura mit-Turkija u xebbar ġiddil għaraw kollha bil-zik ta' ġilrejthom da' ritratti? Nitħajjar. Titħajjar vera? Ejja. Imma stja, ma nafx, naħseb, żgur li ħanarak stramp ħafna lilek biex xahar issa. Ma nafx kemm, speċjali huwa parti mill-fascinu jew mill-mitoloġija ta' Paolo Portelli, il-fatt li inti. Dik parti, mux la mitoloġija, għas fascinu, jina dejjem ituni dal-karattri. Jina ili namel
irġiel, xjuħ, jew katavri, jew drug addicts, jew qattila, mindu kelli 18 sena. Taf, u hija parti għax m'għandi xar, għax wiċċju kif inhu, taf x'inhi? Ħadd qatt ma Kastjani bħala Romeo, taf? Qatt ma kellek hekk dal-irwol ta' seducer? Lex seducer, darba anke għax Kastjani bħala Assis kellu jkun hitman. Kienet serje Ġermaniża ta' television. Kienet divertenti, tinsama divertenti, Assis, hitman sabiħ. Jisama interessanti ħafna. Fil-Knisja, għatel xie kardinal għandu konkwati. X'kien għamillek? Le, dan għax kien għandu kunek niftakar dan ilu ħafna, għanna il-partit li konna f'dawn il-serja barranini u f'nis barranin, għasjien, dem tkun xie parti vera zaħira, li jek kien naftatas, tkun tlifta l-bicċa tijaj. Imma insomma, jena parti tijaj kienet ta' dan il-qassis li kien parti minn din l-organizzazzjoni fundamentalista li xtaqu l-Knisja tmur lura għal-Pri Konċilju Vatikan it-tieni. U bdew joqtlu l-kardinali li huma bdew ħossu li huma ħafna iktar liberali u li qed jillaxkaw u li qed iħallu l-Knisja tmur il-baħar. Reali ħafna fil-fatt. Dan il-konflitt, u partikolarment fil-Ġermanja, u jiena kont assis militanti li jispara. Fundamentalist. Fundamentalist. Il-mistoqsija li mizzija minnant Zoe, fejda Zoe tistaħba. Zoe tistaqsi, what is your favorite aspect in teaching theater? Jew l-Amerikan theater. Jien ħafna drabi nispiċċa nuża ħafna games and I over these years iktar ma għadda żmien iktar fimt l-importanza tal-lob. U li anki biex iżżomm biċċa teatru friska, xena friska, trid tibqa' logħba. You have to have the stakes have to be high. Jekk jiena naf eżatt se jiġri, jekk jiena naf eżatt jien suppost nagħmel, jekk jiena dejjem qed nirrepeti l-istess ħaġa, jimut l-interess. U f'workshops, fil-lessons, nuża ħafna games għalhekk, għax games ma tafx se jiġri hija logħba. Jiena qed nilab kontrik, jiena rrid nirbaħ, inti tittirbaħ, taf x'inhi u għandek din il-logħba il-ħin kollu. Jew logħba li għandna tniet nfottu lil dak li huma parti mill-konflitti tal-teatru, tax-xeni li tkun qed tagħmel ħafna drabi. Allura fil-workshops l-istess nikrew dan il-logħbu. U dik hija l-parti preferita tiegħek li games. L-irwol tiegħek tal-liem biex tispjega għas tħallna fiha fil-fatt. Hija kif taħdem inti kollok għandek xi klassijiet li huma f'idejk, taħdem ġi skola partikolari li taħdem drama unit. Jgħad ma' drama unit. Aħna we offer a peripatetic service, pero mainly namlu theater and education projects. Mainly mal-skejjel tal-gvern. Ġiri, per eżempju, Paul Portelli jidħol ġo skola u ma' grupp ta' studenti. Għantik eżempju tal-aħħar żewġ proġetti li għamilna dis-sena. Użajna biċċa aħna u huma fej dinja play. Fej laqas biss għandek karattri, għandek il-linji u l-karattri jitqasmu skont rehearsals, bdejna naħdmu flimkien. U hija fuq dawn iż-żewġ gruppi li ltaqgħu għall-ewwel darba fi spazju u jiddeċiedu li jibnu ħajt bejniethom. Awtana
u għawtakom. Issa, as a piece, din tista' tkun l-ispunt għal ħafna diskussjonijiet ma' l-istudenti. Allura ħna x'namlu? L-ewwel naħdmu ma' l-istudenti fl-iskejjel biex nintroduċuhom għat-tip ta' xogħol li ntellaw, għax sfortunatament il-kuntatt ta' tfal ma' teatru llum huwa kważi żilġ. Ma tantx imorru, jew kważi xejn ma jmorru teatru tfal. Għala dik dejjem tkun parti mill-preparation, mill-visits ta' qabel. Nitkellmu wkoll fuq is-suġġett. Ovvjament aħna mhux bil-fors qed nitkellmu fuq żewġ gruppi li daħlu fi spazju tnejn jridu jagħmluh tagħhom u x'jiġri minn hemm il-qudiem. Nistgħu nitkellmu fuq sitwazzjonijiet li jkunu iktar familjari mal-istudenti. Taf? Li jekk hemm toj wieħed u rridu tnejn li aħna għall-argument, taf? Kif ħanamlu? Ma tajjeb li jiena naqbad u nieħdu, taf? U nużajjin, taf? U l-implikazzjonijiet tagħha ġifieri tagħtu il-biċċa xogħol teatrali li ħanamlu bħala spunt biex tiddiskuti, tinsiex dinha kienet għall-istudenti żgħar ħafna. U you take it from there. Taf, x'lingwaġġ għandek tuża meta tindirizza nies stranġieri, kif għandek tkellimu? Kif jilqawhom dawn l-affarijiet it-tfal? It-tfal jieħdu kosta xi ħaġa kompletament differenti għalihom. It-tfal anki l-fatt li ħarġu ftit mill-klassi u ċaqalqu u għamlu xi ħaġa kompletament differenti mis-soltu. Taf? Però dan it-tip ta' dialogu jirreżona ma' tfal? Da' tip ta' diskurs li jattajt li inti speċjat titfaħħom f'dilemma morali kważi u jisom. Tittara fuq bażi individwali. Però il-banda l-oħra tittara mbagħad fil-kuntest kollu tas-sistema edukattiva. U fir-realtà li qed ngħixu fejn l-alla l-ġdid sar il-flus. Illum l-ewwel lezzjoni kważi li titgħallem il-bniedem meta jkunu żgħar ħafna u din nara anke fil-kindergarten. It-tfal jitgħallmu l-valur tal-flus li jekk jien irid insir nies irid nagħmel il-flus. U skont kemm nagħmel flus jiena l-istatus tiegħi iktar sejjola. Li kull m'għandi bżonn jiena nista' nixtrih. Taf, ġifieri kull diskors li jsir fuq edukazzjoni naħseb irid jiġi frejmjat b'din. Il-flus illum saru kollox jiddeterminaw elezzjonijiet, jiddeterminaw tfassil u tqassim ta' ħajjitna. Kważi kull ma nagħmlu d-deċiżjoni kollha li nieħdu. It's very sad. Incredibly sad. Wasalna f'di situazzjoni. Il-fmat li l-mira ta' minn ġkunitom it-tfal qed jiġu malma li t-tir tagħhom għandu jkun li jkollhom kemm jista' jkun flus ħalli jkollhom status. Dak il-kejlu. L-oġġezzjoni li sib jew ċewe is-soluzzjoni għalik x'inhi lejn xiex għandna nimmiraw it-tfal jekk mhux il-flus. Dik hija waħda mill-famużi gideb li qed ngħixu għax aħna nkollu nitkellmu li għandna niżviluppaw il-potenzjal tal-individwu. Maħniex niżviluppaw il-potenzjal tal-individwu, mhux ħabba l-allima għax l-allima naf kemm jaħdmu jitbalu l-allima fil-klassi. Taf ix-xogħol li jagħmlu huwa imprezzabbli u inkredibbli. Però s-sistema in ġenerali f'kuntest ikbar ta' soċjetà li qegħdin ngħixu fiha, kważi ma tikx. Anke minħabba esiġenzi, minħabba konvenjenza, m'għandekx iċ-ċans li għax inti tittgħaddi mill-eżamijiet. Fl-eżamijiet inti tittesti aktar minn kollox il-memorja. Taf li hija kapaċità waħda minn ħafna li għandna
aħna ma nkejlux fl-eżamijiet is-sensibilità tal-bniedem li nħoss li għandna niżviluppawha fl-edukazzjoni. Ma tiżviluppax is-sensitività u s-sensibilità tal-bniedem, ma tkejjilix f'eżami dik misa ma teżistix. Taf? Jew l-empatija. Anki, per eżempju, l-IQ, kollox aħna iktar minn kox aħna nalmu, aħna nikkonċentraw nifukaw kważi fuq il-memorja, kważi esklusivament. U il-memorja u l-kapacità tal-individwu to be, to obey, to be compliant. Illum l-iskejjel dak li jalmuk to fall in line, you know? X'għandhom jalmuk? Jina naħseb li verament l-iskejjel għandhom ikunu dak li ħin kollu ngħidu li għandhom ikunu, li għandhom jiżviluppaw il-potenzjal tal-individu. X'aħna l-individu għandu l-potenzjal li jagħmel ħafna affarijiet. Flok nil-limita kun għajdlek isma', inti dan affarijiet titgħallem għaddim mill-eżami. Ħalli mbagħad tagħmel flus u ssir nies. Tgħallem daw u tirnexxi. Inti għalfejn riġettajta dik il-narrativa? Dim qatt ma ħadmet għalija. U għalhekk naħseb nagħmel it-teatru għandha mir-raġunijiet. Żgur. Li jiena qed nagħmel xi ħaġa mhux għall-flus, ma qed nagħmel xi ħaġa li nieħu gost nagħmel. Jiena hekk ngħix biex nieħu gost, biex nieħu pjaċiru. Waħda mir-raġunijiet. Qed nagħmel xi ħaġa li nieħu gost nagħmel ma' grupp ta' nies li nixtieq naħdem magħhom, li nixtieq ngħaddi żmien magħhom. Period. It's simple. Kemm kbira s-sens ta' komunità fit-teatru għalon? Ħafna. Hija dik li taqqatkom? Kollu fl-imkienu. Holidays fl-imkien. Anki fejn għafjen climbing, taf, konna nostjetera non kien iġi climbing, niklu, aħna għobbu koll insajru, kolla kemmana, nobbu nsajru. Nsajru, niklu, nistidnu l-xurxin. Tiftakar meta tlajna għawdex? Ġejn għandek? Ġejn bitfall? L-art. L-art. Għafnix niklu niskru. Edna fil-sakra ħani kol ġaġa. Inħobbu nsajru, ħafna, inħobbu nsajru, inħobbu niklu. Mux dawk l-affarijiet izbiħu. U tħons li hemm nuqqas. Jien naħseb li hemm deficit. Li tfalet nimmirawhom f'direzzjoni waħda. Yes, we've gone for the convenient system, which is not necessarily the best system. Dana bħal meta aħna minna deċiżjoni fit-teatru li minflok nippjanaw l-affarijiet mid-dar u nkunu nistgħu intellaw production fit-tliet ġimgħat. Aħna nieħdu 18 il-xahar. Taf biex intellaw biċċa xogħol. Imma fl-ħar mill-aħħar aħna lek qed nagħmluh għax nieħdu gost naħdmu, da mhux xogħol. Jiena it-tama tiegħi li hija xi ħaġa ġenerazzjonali kważi li peress li l-ġenituri tagħna kienu mċaħda minn ċertu ħwejjeġ bażiċi. U forsi jekk nistgħu nirreferu għall-piramida ta' Maslow li qishom lilna zerawna f'moħħna li jisma tagħmel il-flus biex tkun nies biex imma issa it-tama hija li la darba niskopru isma' finanzjarjament qegħdin aħjar jew għandna aċċess għal iktar ħwejjeġ materjali imma fl-aħħar mill-aħħar l-esistenza tiegħek stess ħadd infurmak li isma' inti m'intix kontent, għalfejn m'intix kontent. U naf li hija naqra ta' massima ta' platitudni di għax tiltaqa' ma' nies li għandhom ħafna flus u mhux kontenti, naf ħafna nies li għandhom flus u kontenti. Però problemi hemm xorta, ċan, pereżempju. Le mhux kontenti li qed ifittxu l-affarijiet li inti għandek da' sens ta' komunità, da' sens li jagħmlu affarijiet li għatuhom skop intrinsiku fihom l-affarijiet u mhux li l-għana ħari huwa li nagħmel dil-ħaġa biex nagħmel il-flus. U li qed niltaqa' ma' ħafna nies li għandhom din ix-xewqa impliċtu fil-komunità li jkunu altruisti. Naqbel miegħek perfettament. F'kollox, però naħseb li trid ukoll tikkonsidra fattur ieħor. In-natura. Naħseb li ġara minħabba mill-għażliet li għamilna
U daw kienu għażliet konxi għandna żinna li nagħmlu għomna. Tlifna il-kuntatt man-natura. Jiena jkolli ħafna kuntatt ma' tfal. Ħafna minnhom they don't know how to behave in nature. Għal-jom u ambjent alien. Taf? U naħseb li hemm tlifna ħafna. U diffiċli tmur, ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li inti ma tafx, ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li inti ma tarafx, għax qatt ma esperjenzajta, u għar minn hekk illum ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li qritta u ma dix teżisti u ma dix hemm. Għax jiena niftakar meta konna tfal għandna konna nilabu fix-xari, nilabu fl-eliqi, noħorġu, morru kamps u affarijiet. Illum biex kważi kull mixja li tmur se ssib ħitan u ma tistax timxi fil-kampanja iktar, kważi mkien. U hemmhekk tlifna xi ħaġa, ħna. Xi anki l-baħar jekk qabel kont mur fuq beach, taf għall-Kwiet, xi tmur fuq beach għall-Kwiet illum, forget it. U dik qed ikollha naħseb effett enormi fuqna, fuq l-istress levels tagħna. Taf żgur. Tista' tkun kuntent, imma naħseb li jekk titkejjel issa il-kwalità tal-ħajja tiegħek, ma you can't just factor in money and nothing else. Il-kwalità tal-arja tot ukoll. L-istorbju, l-ambjent storbjus li qed tgħix fih, il-fatt li l-inkollu dawwar bin-nies kull fejn tmur. Taf, dawk ma kollha affarijiet li naħseb li you need to factor in meta titkellem fuq il-kwalità tal-ħajja għax il-flus. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-Fun Run Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. U community jostja, dal-aħħar qed naħseb. U l-komunità. Fuq community jostja. U ġini ħsieb li l-bnidem fin-natura tiegħu li huwa annimal soċjali li kongrega f'komunitajiet u li permezz ta' dik il-komunikazzjoni nifhmu l-valuri ta' xulxin x'inhuma u nnejnu lil xulxin biex naslu li ċertu ideal u allura l-komunità fiha ħafna valuri. Ma x'għamilna? Istja l-open spaces, il-pjazzet tagħna mlejnihom karozzi, issa dom kif batul ir-ritratt il-mosta il-pjan huwa li flok, din niftakar diskors fejn il-pjazza tal-Mosta daw kienu ħajamlu għanna pedestrian, le, issa ħajamlu 4 lane, għanna fucking 4 lane, ġili daw, ma tafx, mustija. Il-bankina ħajċeknuha biex ikun jistaw jgħaddu iktar fucking karozzi. Issa, il-problema mekku kol xini, li daw l-spazji kienu l-spazji fej konna kollha nikkongregaw, fejn il-taqaw, fejn il-komunità tinteraġixxi wieħed mal-ieħor. Ra x'qed jiġri l-kontra, mhux qed iħallulna postijiet fejn iltaqgħu. Iktar ma jtunix minn dawn il-postijiet, aktar natomizzaw ruħna, aktar ħadd ieħor jista' jagħmel l-żibba bajrid għax aħna m'għandniex dal-ispirtu tal-komunità u huwa ċiklu li ħajbqa' sejjer. Għax hekk aħna qatt ma ħaniltaqgħu u qatt ma ħanibnu dan is-sens ta' isma' u kolleġjalità ta' bejnietna aħna għandna ttiri ma' xulxin bħala komunità, mhux individwali biss, ħannibqgħu l-affarijiet ħajibqgħu morru Għatt il-musmar fuq rasi nasib fl-aħħar mill-aħħar it's all about this. Balancing personal interest 100%. mal-interess tal-komunità. Correct. Yo, 1 million%. Issa naħseb li l-individwu taf diffiċli ħafna li ma jiġbitx
wisq li issa nitkellem minn fuq, minn il-kapijiet, u għajdlom li trid, sa' sfennet, jew minn isfel għal fuq, għara kif trid. U naħseb li it's all about this, li aħna b'xi mod jew ieħor naslu sekkux bliġijiet, jekk mhux b'edukazzjoni, jekk mhux b'xi mod jew ieħor, naslu biex nibbilanċjaw, nikreaw bilanċ bejn l-interess personali u l-interess tal-komunità. U sorry, naħseb ma tkellimx biżejjed fuq, but that is my favorite aspect ta' teatru, it's games, it's fun, it's exploring. It's exploration, exploration. Nitilab. Mela, ġenri, diżow u kol, saqsija? Xini, nawzi diġowi. Ġenri ta' teatru tħob ta' mill-aktar ti preferi wahdek, jew ma' ħafna nis, tħobb tuża il-fourth wall? Ma fourth wall li beżżani ħafna, sempliċi raġuni li meta nkun qed nara play u tkun dik it-tip ta' play fej l-atturi ti interact mal-udjenza, jiena nkun imwerwer li se jiġi xi ħadd fuqi u jgħidilni fuq il-palk jisaqsi xi ħaġa u nkun imwerwer. U dikka jiena konxju ħafna tagħha, għana qatt ma nagħmilha. Li taf tagħmel ħadd oħranzi. Jiġifieri I break the fourth wall meta inkisru l-fourth wall jew ma nirrispettax jew I ignore it. Xem diversi modi ta' kif taqsam il-fourth wall. With extreme caution. Tista' tispjega naqra x'inhu fourth wall għal-min. L-udjenza li jiena inti immaġina park għandek warajk is-sajk u għandek is-sides u l-udjenza jarra baħajtek, inti għandek a normal formation, ma l-fourth wall huwa l-udjenza. U ħafna drabi inti għandek l-udjenza tara xi ħaġa li qed tiġri fuq il-park. Ma f'ħafna xogħol ikollok interazzjoni diretta ma l-udjenza. Li tieħu tista' tiġri f'diversi forum. Min ġieli Panto, per eżempju, jitellaw xat fuq il-park, u jġalluħ il-kanta, jew jomelek, jew jiġi l-attur fuqek, u jpoġġi fuqek, jew whatever. Għara dika, I approach it b'kawtela kbira, mux ma namluwiex, għax per eżempju, specialment fit-TIEs, aħna il-xoll li namlu huwa interattiv. And we actually hot seat students sometimes. U importanti da. Bħala parti mill-xoll li nkunu għed namlu. Kapaċi f'partijiet mill-play, intellaw saqsuwa maħna, ma nisfurzawhomx l-studenti, li tixtieq tiġi għaw, tpoġġi bil-qeda, u s-surint dak il-karattru, u għan saqsuk xi mistoqsijiet għal-argument. Issir il-lupu f'Little Red Riding. U għan intervistaw kaħna. Eżerċizzju tajjeb ħafna biex irrawem l-empatija dak. Eżatt. U nipruvaw aħna, we respect the rules of democracy, irdu nisimaw il-lupu kol xandu xi jgħid. U ħafna drabi nsiru nafu, dan il-proġett għamilni insertajna kemm il-darba ma l-istudenti li il-lupu għamel li għamel il-post fej kien jiex baqa jiċkien u minn bosk spiċċa jgħix f'ġardina. Qabel kien jevita l-nies, kien jaħrab minnhom l-nies, immissa daħlu fuq. U jagħmel li jagħmel biex jipproteġi lilu nnifsu. Skont il-lupu, daw it-tfalet jirraġunaw. Tifhem? Kemm introduzzjoni tajba għal-politika di, għal-politika kif għandha ssir spiex għal-dialogu politiku, għad-dibattitu, għall-empatija, għall-arfin ta' kemmu utli li kollok kelma ħilsa
Għax jgħaj kolli l-opportunità li nisma da xin il-problematika u forsi nista' nindirizza l-problema u ma nibqgħux għadew, għaj jista' jkun. Wow, beautiful. Flok tkun kategoriku, ħażina, dik tajba, dak badi, dak gudi. Nishtiq nagħmlu iktar workshops, kemm nixtieq għandi sigħat fil-ġurnata Madonna. Mela, ġeneri ta' teatru tħobb tagħmel l-aktar, ma tantx nagħmel distinzjoni bejn ġeneru ieħor. Ma tantx. Niprofa nagħmel teatru validu, jkun xikun l-istil, taf. U tippreferi waħdek jew ma' ħafna nies? Jien waħdi, ifhem, ġieli għamilt xi monologu, per l-iktar xogħol li għamilt waħdi kien l-stand-up ta' Black Condition. Li kon nagħmlu l-iktar bħala challenge. Kont inkun imwerwer. Imwerwer, għal diversi raġunijiet. Taf, m'għandekx l-opportunità li għandek fit-teatru jett għadem ma' grupp ta' nies, so this whole thing, this whole system ta' reacting. Ma tiżistix. Or it has to be replaced By the audience. b'dialogu ma' l-udjenza. U hemmhekk jiena. Ma bil-mod il-mod I warmed up to it. U kont nogos. Pero le ċertament nipreferi naħdem ma' grupp ta' atturi li nħossni komdu naħdem magħhom. Mela, il-mistoqsija ta' Adel, x'inhi l-arti, xew tiddefinixxi l-arti, il-fatt li taqsam ma' ħadd ieħor, jew li toħloq għalik, jew it-tnejn, jew l-ebda. Jiena nħoss li il-fatt li tajtu multiple choice pervertejt naqdek il-mistoqsija. Ħanifqux tiddefinixxi l-arti. Mbagħad nistaqsu jekk arti għandix bżonn udjenza jew le, tajjeb. Jiddependi jekk id-diskorsux pereżempju fejn l-arti ssir arti u fejn tkun sena. Pereżempju Bej craftsman qed tajtu artist. Jiena ma' craftsman meta my craft as an actor or where does it become art? U jina l-lum sirt nagħti importanza kbira l-craftsmanship. Iktar ma ninduna kemm qed nitilfu, kemm qed tintilef is-sena u li tul naħseb minn Duchamp law, taf? Minn tu sorry? Duchamp dak li għamel il-urinal ta' ready-mades. Ok, tinħossni nieqes minn ħafna kultura. Le, x'nieqes ħafna kultura. Anyway, kienem punt fejn isu l-artist beda jgħid le, ma xafejt tkun taf tpinġi biex tkun dak kun craftsman, sempliċi craftsman. U jissu biżmien anke minħabba kif żviluppat id-dinja bil-mass manufacture tal-affarijiet, isu m'għadniex nagħtu importanza lis-sena, u l-sena hija importanti. Is-sena hija importanti. Ġifieri inti tirreġetta Inti ħafna valuri. Allura progressiv forsi f'ċertu mod jew liberali li jisma' inti ma jbek bżonn is-sena. L-aqwa li kif tħossok inti u tesprimi ruħek u hekk inti sejħir arti. Jemmina dik, imma jiena ma nħoss li għandha ssira skapitu tas-sena. Għax we're losing, aħna t-nitilfu snajja kollet jintilfu. Kollet jintilfu għal diversi raġunijiet, mux għax sar dan id-dibattitu biss, jew għax l-atturi ħadu l-istand biss, ma se kollet jintilef f'kollox. Issa forsi tinkun nostalġiku u kif għadna qabel il-nostalġija hija wkoll gidba, ma nafx. Imma is-sena jiena ħoss li snajja huma. Jiena fil-fema tiegħi li naħseb artist tajjeb għandu jkollu underpinning tas-sena tajjeb u li dak huwa l-istruttura, s-sena hija l-istruttura, il-punctuation se ngħidulu, mbagħad minn dik l-istruttura jħorġ il-kaos kollu, ma hemm struttura li fih jeżisti dak il-kaos. Fejn trid mbagħad minn Mela, mbagħad ġiri, imma id-definizzjoni allura tiegħek, tista' tipprova tagħmel distinzjoni importanti ħafna li l-arti biex tkun arti valida tkun naħseb xi forma ta' konflitt. Bil-fors, kieku d-dinja
hija perfetta kieku ngħixu f'utopja, jiena ngħidlek li l-arti ma teżistix, ma jkunx hemm bżonna l-arti u l-arti ma ssirx. U il-bniedem jikkrea għax għandu bżonn jikkrea. Ma naħsibx li l-arti hija kapriċ. Se noqgħdu attenti minix qed nitkellem fuq l-arti taf l-spekulazzjoni li ssir innaf fejn fl-arti viżiva taf fejn tibda tara l-prezzijiet tal-kwadri jolew u kwadru jibda bil-miljuni, mhix qed nitkellem fuq dak il-valur monetarju ma jinteressanix jien. Qed nitkellem fuq il-valur li għandha l-arti għall-individu. Taf jiena nħoss li l-arti tarrikkilna ħajjitna u għandna bżonn nagħmluha. U għandna bżonn nagħmluha għax fost affarijiet oħra hija mod ta' kif nispjegaw konflitt, nirriflettu konflitt, nirriflettu fuq konflitt, taf, per eżempju, fuq l-affarijiet li għaddej minnhom, fuq l-affarijiet li għadin ngħixu. L-arti hija għodda biex ninnavigaw dillemi tal-esperjenza tal-bniedem. Ek naħseb jien, xi użu kella kieku ma kreajniex. Nixtieq nista' mmur lura għal meta bdejna immissu l-ewwel strumenti mużikali. Jew l-ewwel pinġijiet. Nixtieq immur lura l-ewwel pinġijiet, imma ma nistax, sfortunatament, bejn dak iż-żmien u llum l-arti bħal kull aspetti ieħor tal-ħajja tagħna ġiet esploitata u saret għodda fidejn il-potenti. Taf, biss jekk tidħol fil-mużewijiet kollha tad-dinja se tara ħafna kwadri li ngħidlek il-maġġor parti tagħhom kienu jew kummissjonati jew mill-Knisja li kienet l-ikbar potenza tul is-sekli jew mill-istati u ntużaw bħala forma ta' kontroll tal-masses, jew biex juru l-qawwa li għandhom, is-saħħa li għandhom, il-poteri, taf x'inhi? Li forsi huwa kurjuż li ma nafx nistax nofri xi ħaġa biex forsi nistudjaw minn angol ieħor, il-fatt li it-tfal kemm huma it-tfal kważi kollha li naf li kell esperjenza interaġix magħhom minn età bikrija ħafna ikollhom biex ipinġu. It-tifla tiegħi kienet il kollu tpinġi, niftakar li jien kont il kollu npinġi, oħti kienet il kollu tpinġi l-kuġġini tiegħi. Kif ittihom biċċa karta u naqa' crayons, mal-ewwel daw jitilqu. X'inhi din il-kirba umana li minn meta tkun xkejken immens, ġifieri meta tkun tarbija kważi, ikollok din li kif inti tara krejon u tgħaddih minn naħa l-oħra tal-karta tara faxxa aħdar, jaffaxxinak biżżejjed biex tgħid l-aħmar xi jagħmel allura. Din il-fatt li din il-proklività għal-ħolqien, għal-rappreżentazzjonijiet suġġettivi x'inhiex funzjoni. Il-gost, il-pjaċir, il-soddisfazzjon. Ija, ma soltu il-gost u l-pjaċir, per eżempju, jgħetu il-gost tas-sess, per eżempju, il-gost tas-sess ġej hemm utilità bioloġika fiha li nagħmlu s-sess biex kollna tfal ħalli l-ġenerazzjonijiet tagħna il-ġeni tagħna jkomplu jidwu fil-ġenerazzjoni, nieklu nieħdu gost nieklu għalfejn minn li kell alla tmut, tħobb il-ħlewwax, il-frott għandu ċertu xorta ta' vitamin. Il-fatt li ittina pjaċir li naraw il-kuluri interaġixxu ma' xulxin u mbagħad tibda tpinġi kważi dejjem il-mama, il-papa, jiena, ħija żgħir u tibda toħloq daw ir-rappreżentazzjonijiet biex isa tkun tista' tosservhom u tgħid this is a family structure. Osservazzjoni vera sabiħa naqbel miegħek perfettament imma m'għandix tweġiba. M'għandix tweġiba li.
U hija affaxxinanti sewwa tajt. Għalfej, Ma nafx. Forsi hemmhekk nistgħu nsibu. Ma naħseb li rridu morru lura l-ewwel cave drawings. Eżatt. U drawings l-oħra li m'għadhomx jeżistu, jekk tara anke l-aboriginal art. Dumorru lura għalem biex forsi nkunu kapaċi nibdew forsi nifmu għalfej. Mela, ismani men, ismajt niftakar żomm, il-mistoqsija ta' Sean Fennek ma ħansaqsik l-aħħar waħda u ħallek tmur rehearsal. Mela, il-mistoqsija ta' Sean Fennek ma saqsejniex għadna kemm hu tifel rajtu kemm għandu xorru sabiħ, imma ma saqsejniex mistoqsija. L-iktar karattru li ħadd pjaċir tirreċtaħ. U la, waqasnaf. Mux kull vjaċċu għal sabiħ u kull vjaċċu għal differenti. Mux kolla, u hemm soddisfazzjon kbir, il-gost li tagħmel il-karattru. Taf, sakemm ma tkunx qiegħed f'xi film fej tidħol ta' parti tħaltu stajt ma kont hemm xejn. Kif ħafna drabi nkun. U jemma u fuq il-karattri, u għed tifhem dawk il-karattri kollha li ħadd gost nagħmel. Għad gost ma tagħmel. Daw, koll mhux kollha l-istess, mhux kollha challenge differenti. Kollha differenti. Inti l-esplorazzjoni, inti l-lopju. Il-lob, mhux daqwa il-loba. Mela, fuq dik il-nuqa ta' ferm ħelwa u ġenwina u bro, vera ħad għust nparla miegħek. Lallu, tiċċajta. Ma tantx nifhem f'affarijiet oħra, innaf nistgħu nitkellmu fuq. Tħaddidna anka fuq il-climbing tal-lina fuq fuq l-ikel ma tħaddidniex, għamilna nagħta digressjoni fuq meta aħna kellna ċertu indulġenza fl-ikel, imma anka fuq tħaddidna fuq l-awm. Ovvjament li interessani jiena dak li inti dedikajt ħajtek għalih men ġifieri 30 sena fit-teatru mhix ċajta. U qabel it-teatru kont fil-mużika ġifieri ħajja dedikata għal kreazzjoni ta' bċejjeġ tal-arti, vera ħad gost nistudja għalfejn inti għattur, ostra, u vera nħoss li għandek naqas weġi bit-tal-ostja. Vera nħoss li għamil bieċa xogħol tajba fil-psychoanalysis ta' Paul Portelli. Ma men, qabel ma nagħlqu erġa' fakkarna waħda minn fejn ħanġibu il-biljetti. Mela, il-biljetti l-aħjar titlu fis-sajt ta' Teatru Malta u hemm il-shows ta' dik is-siġra f'nofs ta' triq, jew shows happening. Tixtruhom online. Se niftħu l-ewwel performance se tkun fis-16 ta' Ġunju. U ċert li tiġu tieħdu gost. Jiena hemmhekk sankun. Mela, hemm dati oħrajn, imma iktar ma timlew tal-bidu iktar aħjar għax nirrabjaw ħafna. Wara tkun għamil dak ix-xogħol kollu. U diġà tinna kemm il-darba. Li nibdew aħna nagħmlu l-ewwel fejn nafin l-ewwel jumejn tlieta ma jkun hemm kważi ħadd. Mbagħad tiġi l-kelma. Mbagħad tiġi l-kelma u biljetti jingħatfu, ovvjament ma tistax iddaħħal iktar minn 200 u tajt istra. Setgħu jaraw. Hemm id-dati kollha fem. 16 sa 18, mbagħad l-20, 22, 24, 25 ta' Ġunju. U wetkom li qed nagħmlu li nistgħu aħna biex tkun lejla li fiha nieħdu gost. Fis-sajf. Paul, grazzi ħafna, dit-taħdida inkomplu wara dik is-siġra nostatri fis-16 ta' Ġunju se tarani hemmhekk. Ħerqan ħafna biex nara x'ħad tagħmel issa perswas fl-Upunaġġo veru ġobni. Mela, grazzi il-kull min segwa l-lejla, patreon.com/John Mallija jekk tixtiequ tgħinuna biex dat x-xorta ta' taħdid inkomplu nagħmluhom. Aktar mek tistgħu tkunu magħna fl-istudio u tesperjenzaw l-affarijiet live u tistgħu tistaqsu l-mistoqsijiet il-Pawl tistgħu tkellmu qabel wara toħdu grok miegħu għalkemm illum għal se jixrob għax għandu l-rehearsal. Dak kollox ta' grazzi. Grazzi ħafna tal-istedina, grazzi ta' kollox. Super buzz, Pawlu. Ciao. Il-lejli tajb, ġibi. Grazzi.
Mela, tlaqna.